Merħba l-podcast nixtieq niftaħ billi nirringrazzja l dawk l-uħud li sabu l-ħin biex jimlew il-kwestjonarju skużawni tagħna u għal daqstant jorjentawna ftit fuq fejn qed tarawna li qegħdin, fejn tixtiequ nammorru, eċetera, eċetera, kontu numerużi ħafna għal daqstant minn jixtieq jimlih il-kwestjonarju jtieni daqatit, jista' jagħmel dan billi jibgħat li email fuq john@johnmallia.mt u minn hemm jinnibgħatilkom il-kwestjonarju u mlew fil-ħin tagħkom. Il-mistrijan tal-lum huwa Peppi li ovvjament mhux li għandu bżon ħafna introduzzjonijiet, Peppi huwa ġurnalist ta' ħafna minn sożitu l-attivizmu, fiżmin meta l-attivizmu kien ferm aktar perikolus milli huwa llum. Ovvjament Peppi huwa l-wiċċ il-moħħ wara l-aktar programm segwit fl-istorja televiżiva tal-pajjiż. Insomma, kienet taħdida twila, wiesa, najtalija u nista' naħseb nistqara għal-sħabi wkoll, rajna ħafna sfumaturi fir-raġel li ma konniex konxi li jeżistu fih. Dan l-episodju bħal l-episodju kollha l-oħra nissottolinja ma jistawx ikunu possibbli mingħajr l-għajnuna tal-sponsors li tant jemdu f'dan il-proġett. Nibdew ħajr lill-main sponsor tagħna li llum huma Nissan Juke, karozza li tappella estetikament is-suq b'mod eċċellenti u mamra bl-aħħar teknoloġiji. Il-Juke tibda minn 19,250 euro u tistgħu tagħmel sa showroom ta' Nissan li tinsab ġewwa Blat Albajda fej serra rasek se jaqduk mill-koxa. Nissan Juke għandkom karozza li għandha aktar minn 5 snin fuqha minnuni meta ngħidilkom lit-teknoloġija li bija mamra il-Juke se tifqalkom moħħkom. Għal daqstant jekk qegħdin fis-suq għall-karozza inħeġġiġkom tgħaddu sa fejnhom. Il-Free Hour hija app li krea Zack Ciappara meta kien għadu student ġewwa l-Junior College biex jgħin li sħabu l-istudenti jaqsmu timetable ma' xulxin, isibu avviżi għal xogħol tajbina l-studenti u anke jkollhom countdown għall-istipendju. Illum fuq l-Instagram il-Free Hour għandhom 37,000 segwaċi għal daqstant huma l-akbar kommentata żgħażagħ studenti fuq l-Instagram f'Malta. Jekk tkun tafx qed tagħmel il-komunità tal-istudenti Maltin, nissuġġerilkom issegwhom. Sponsor ġdid ieħor illum huma karti bil-bajt, logħba tal-karti ovvjament bil-Malti, kriminalment divertenti li wkoll kapaċi toħroġ ċerta sfumaturi delizzjużament nefast ġew fikom. Insomma, logħba li garanzija se taqsamkom bid-daħ, tajb tkunu tafu li l-ewwel 50 xerri jista' jieħu skont 20% jekk fil-promo code fl-area fejn biex tikteb il-promo code, insomma tikteb John Mallia. Il-bib tagħna tal-Valletta Glass. Il-bib tagħna tal-Valletta Glass, Valletta ma nafx x'għad xini, li ilhom fissu l-fuq minn 52 sena li joffru b'ċejjeġ varjetà ġejjeġ dekorativi, anke dawk infrasla skont il-preferenzi tagħkom. Il-ruċ reġa' fetaħ, guys, is-sajf reġa' magħna, jekk beħsibek tixxala, ħallik missewqan u ġib taxi. Ovvjament l-aqwa għażla f'Malta bħalissa huma tal-e-cabs li jaslu fejk fl-inqas ħin possibbli u bl-irħas prezz. Biex ta' xittet iktar jekk ma niżilx lebqa ma tniżel is-saflok meta tkun qiegħed daħna mejjet u ma tistax astaraf l-omu glide card. L-Orange Man huma il-kumpanija Svediża li qegħdin jgħinu l-bosta fostna isibu għallajnuna biex jaqtaw il-vizzju ta' tipip għal daqstant orangeman.store biex taraw il-soluzzjonijiet varji li għandhom. John Mallia bħala promo code jekk tixtiequ skont 20% fuq l-ewwel xirja tagħkom. Derek Meets, Menxinajdu, 9986-6425, nerġa nisħa, 9986-6425, jek tixtiequ tagħmlu bħali u f'temp ta' inqas minn 48 sija, feġ Derek fuq l-adba tagħkom, basket laħam tal-ħaġeb. Grazzi wkoll lill-klikk li mingħajrhom dan il-podcast ma setax jiġi miġbud, dan għaliex profdulna il-kameras għal dan il-podcast. Grazzi klikk. Dikija l-introduzzjoni kompluta, naddu issa l-podcast tiegħi flimkien ma' Peppi Azzopardi. Ċana skużawni tal-interruzzjoni, però sforz li jdejżi tremenda li għandi nsejt nisħaq li Reroot u koll u ma' sponsors ta' dan l-episodju. Reroot u ma' l-ewel ħanut f'Malta li ħadnu l-prinċipju tal-low impact lifestyle, sibu l-ħanut ta' Home Flickering u ġibu koll ditta jisma' Mr. Bear Family li hija ditta eccezzjonali ta' kwalità vera olja, meta nġu għal care ta' daqna, mustaċċi, ġilda, eccetera, eccetera. Għal daqstant nirrakkomandhom. Lura Peppi. We'll be right back.
بالتلفون نعيدو كلمة الباس من الوحدة نهب واتنين نعرف مش باش قدرانو نستقصو كيف وش فحتة وفين Mela, tlaqna. Mela, all right, rolling. L-lumet nisverġna u ruħna bħafna modiet, għanna mejda ġdida. Il-font huwa ġdid ukoll, jekk qed innotaw, qed nelaboraw, Pepe nelaboraw. Ukoll għandna l-Elix li wieħed mill-Patreon huwa l-ewwel Patreon fil-fatt. Merħba fostna. Fakit, tlaqna mal-ewwel fuq dan li kont qed niddiskutu eżatt qabel ma bdejna, u rejtni din l-istampa ta' xi kwalità ta' ma nafx, ma nafx xkienet eżatt, ma fimċa eżatt xkienet, di li Alex Dalli li meċxil-ħabs kien kiteb ma nafx fej, fejt jisħaq li u importanti fil-ħabs il-prigjonier jibza minn min, jitallem jibza, jitallem il-biza, il-ħabs jieġi meċxi bil-biza. Nismak titkellem ħafna dwar il-ħabs, jienu kol bħalek dimt ħafna fil-ħabs, u dal-axħal kumazzjoni li tqajt ma' prigjonier li, ma' xkont qed barra l-qorti ex-prigjonier, għal-grazzja tal-la, li daħal reċentament u għalli, jiena kon nafu fi żmien il-jors, għalli mhux bħal ma' meta kont tiġi inti, ġifieri, l-esperjenza li għalli kienet tipu daħal hemm, f'kamra ta' persuna waħda kienet joqgħod ma' seba' minn nies, jordu mal-art, ħames tiem sħax, jibqaw fiċċella 23 sija kull jum, u ma nistax nifhem kif daw l-affarijiet jissalvagwardjaw id-drittijiet fundamentali tal-bniedem. Dak li rajna huwa inkwatru li jiena rnexxieli inġib ritratt tiegħu. Inkwatru ġol kulutur ta' fej jkun hemm il-kolonel u dan inkwatru jgħid aħna qedinaw biex nagħlmu l-biża'. Naturalment meta ppubblikajtu mill-ewwel mhux vera l-Ministeru taf kif imbagħad ippubblikajt l-inkwatru għax l-ewwel qed fuq imbagħad ippubblikajt l-inkwatru ma setgħux jgħidu li mhux vera. Imbagħad taf x'għamlu? Dex kienet il-konsegwenza. Neħħew l-inkwatru. Flok neħħew id-direttur. Dik hija Malta sfortunatament aħna. Mhux inneħħu, mhux id-direttur għax bħala persuna, imma il-metodu oxxen li bih imexxi il-ħabs. Jiena ngħid il-ħabs bħalissa qed joħloq il-kriminali. Għalfej. Għaliex in-nies li qed jitlu hemmhekk. Flok qed nilqawhom bl-imħabba li għandhom bżonn, l-imħabba li hom infushom, li jaħfru li hom infushom. U li jifmu li għamlu l-ħsara, flok għed nil-qawom e. Għed nil-qawom, per eżempju, mill-ewel kif titħol, jittik kastik. Tista' timmaġinati, ipoġġik ġoċella, bil-wurdin, bil-ġrieden, ma, ħafna nies, ġotoj li twieħed, toħroġ bis-sija kull-jum, biex inti tħossok, qed tibża. Issa, ifimni, li fil-ħabs tażel li tallem il-biża, u għall-anti teżi ta' x-suppost ta' għamil għalix, għax daw għedin il-ħabs propju għax jibżaw. Jibżaw jgħidu le. Jibżaw ikunu ma' klikka, ta' jmur jisir u mur maħħom. Jibżaw illi huma mhumiex tajbin biżejjed. U għallu għandhom bżonn jagħmlu xi ħaġa mhux normali, parti minn norma ta' soċjal. Daw qed nagħlmuhom dan l-affarijiet. Biex meta joħorġu, jerġgħu jagħmlu. L-att kriminali. U l-istatistika turi li 66% jirġaw jitħlu l-ura għarax falliment. Il-gvern, il-soluzzjoni, inkabru l-ħabs. Inkabru l-ħabs. Ċvinti da' s-sektemmen li fallut biex tkabbar il-ħabs. Ċvinti aħna għanna l-ura rata ta' nies fil-ħabs fil-Europa. Per capita. Iżgur iż-żieda hija fenomenali. U għalhekk hemm seba' f'ċella waħda, ġifieri seba' f'ċella waħda. Imma biex nif biex tifhem illi da qed joħloq il-kriminali. Mela aħna qed ngħidu, in-nies jgħidu li Pep u l-vitmi, probbi jekk qed jgħidu bħalissa, u l-vitmi, jiena ngħidilhom fil-fatt dak li qed nipprova nagħmel. Ma noħloqx iżjed vitmi għaliex il-ħabs immexxi kif inhu mmexxi.
qed joħloq iżjed vitmi meta joħorġu hemm barra. U ħabs mexi minn Peppi qed sopparti għax jien pereżempju xi ngħid pereżempju li daw ikunu ma' klikka u jibżgħu jgħidu le. Però f'dik l-istess klikka jkun hemm min qed imexxi dik il-klikka, qed jippatoloġizza dik il-klikka u lil dik il-klikka qed jikkonvinċija tlaqna nagħmlu serqa jew tlaqna nsawtu lil da jew tlaqna nagħmlu dalat kriminali. Ma taħsibx li dawk l-uħud li jkunu mhux beżana imma ikunu jipperpetwaw dat-tip taħsib għandhom bżonn xi kwalità ta' xi xorta ta' deterrent? Deterrent il-ħabs mhux deterrent. Inti meta tagħmel il-crime ma tammiex li setin qabat għax kieku ma tamlux, u allura l-ħabs mhux deterrent. Il-ħabs jagħtem biex inti titħol, importanti li titħol hemmhekk biex inżommok il-bot mis-soċjetà biex ma tammiex qatt ieħor. Jiena nemmen li għandu jkun sptar mhux ħabs, inti titħol hemm u sakemm tfiq tibqa' hemmhekk, jekk ma tfiqx tibqa' hemmhekk, però jkun post mimli mħabba kif inhu sptar, mimli attenzjoni, mhux post vendikattiv, jena l-lum jizajahlu facilita vendikattiva ta' kordina, xekku. Numux korrettiva. Korrettiva, kifet nejla kħiġifi. Eżat, le, ġifi palessa mux korrettiva. Eżat, le. Da fatti, da mux korrettiva. Il-ħabs kif immexxi ħin, ma nax qatt mort, il-rise, il-belt. Il-rise li qatt ma mort. Ok, ok, hemm grupp ta' prigionieri, bil-bib miftuħ, daw nies ġifiri li kellhom akkużi serji ħafna. Mux ġifiri petty crimes. Daw għedin jiexu, għem bil-bib miftuħ imma ħadd ma jaħrab. Jiexu f'komunità flimkien. Jitalmu jħobbu lil xulxin u lil oħrajn. Bil-mod il-mod anke jispiċċaw il-qawwa mal-vittmi, għax din oħra. Jien nemmen li jekk jiena sraqt. Mhux waħħalni multa il-gvern. U mhur inti għal il-gvern. Il-multa jiena jmissu jwaħħalni biex inħallas kull ċenteżmu li sraqt, il-misraqt imma. Ma nifimix jindi, neħe l-multa, u bat il-multa ma jkollix, u xinħamel, immur nisra nerġa, biex nħallas il-multa. Jow tibqa tiskonta bħal soddisfazzjoni li tellu mejzin. Mejzin, eżatt, kellu jibqa jiskonta rajt il-podcast tiegħu. Fil-fatt, ma nafx intix familjari, hemm dak il-ħabs, dak kien Danimarka, Norveġa, l-Bastoj. Familjari, ma' l-Bastoj, ġveri daw ir-rata. Inkredibli, eżat, ġveri minnom reċedivi kienem forsi xi 8%. Fil-waqt, ma ta' t-kontrasta kif qed int. Ma' 66%. U kif dir-rata kif t-kontrasta mal-bqija tal-Ewropa? Ħażin ħafna. Aħna ġifieri qegħdin ħażin ħafna. Għaliex? Għax inti ma tistax ikollok. Għan ngħidlek, f'ċertu postijiet fil-Ewropa, il-ħabsijiet qegħdin jgħalqu. Għax m'hemmx nies qed imorru, għax ħadmu bis-sistema li qed taħdem ir-rise. Illi inti dak il-persuna tħobbu, tirrispettaħ, tikkundanna dak li għamel, dak li għamel huwa ħażin, weġġa n-nies, imma mhux lilu. Ismani, ġuvni ta' 22 sena, jagħti l-ħabs. Dal-ġuvni, meta kien żgħir, ta' 7 snin, kien jinnetta lill-missieru fil-vini. Jekk ma jsibluħ il-vina, u għallura jaħli jelu, kien jħassru. Kullimkien kien jitħax, da kien edik tal-missier. Saħan sita ta' 7 snin, kien ankan jettaħ fil-bajt, fil-vini ta' ġol-bajt. Dakka sen ħaltu ma kif trabbejt jien. Muxek. Jow kif trabba t-tifel tijaj. Dak sen ikkundannawħ. Dak irridu nħobbuħ. Ħafna jnuna għandu bżonhom. Ħafna jnuna. Unis li għamil ħabs, ħafna minnu għadaw. U ħanajdlek, taf kem iġemplu li nies, u l-ewwel ħaġa li jgħidu li Pep, jien taf kem kont naqlalek fuq il-Facebook, taw ħaġa, ngħid mela daw issa, ġrat xi ħaġa, kelli wieħed darba ċempilli, u tant beda jgħajjed kont tkellim fuq il-ħabs u qed ngħid li għandu jkun kif qed ngħid issa, u għal li jgħidhom kif serquni kien jgħidġobi, u jgħajjed, l-għasta ni ċans nitkellem. U mbagħad qata' li t-telefon wara l-programm kont ġo programm tat-television. Xi sena wara ċempilli intqajna, għalli biex u jgħidlu biex terġa' tagħmilli dil, għalli le, please ħankellmek. Vera serquh, it-tifel tiegħu kien serqu. Lindrug addict. Temmenek nejdlek li qalli li jixtieq li fis-sajf ikollhom l-air condition.
għax jissemmi t-tifel tijaw. Muxek. Li ju maċta, ma marx minħabba li sarraq li, ma minħabba li sarraq il-postijiet oħra, eh? Ġifiri da li rritix, jek naqbdu kien għalli naħal uni għal miċċavetta. Meza skopra li ju t-tifel tijaw. Ma baqax jajta se għal miċċavetta. Anzi, irrit iċċeller u jinaqbel miħaw bl-air condition. Għax jisħana. Issa ftakru fawissu, jenek nimdanajt fawissu dik jisħana da klara. Ija ġoċella, inti mort il-ħabs taf, ġoċella. Ġoċella li ġviri ġofijem bini ġobini. Da, ġviri, jħossom ħasħazin. Laqas extractor, zemem. Laqas extractor. Laqas extractor. Unbelievable. Allora da, inti xetta millu l-binjedem. Mux t-rabja. Iktar milliju. Jena meta fuq il-Facebook, kienem xaħat kiteb. Nati 10,000 lira għal min joqtor il-Peppi Azzopardju. Min rajtam. Però kienu ċemplu l-pulizija. Għallu li diċa ġa serja, dajem il-ħabs għalih u multi straordinari. Ma konċ naf jien daqshekk. Biex nitla mal-prosekuzzjoni, naturalment. Biex tixed kontri. Biex tixed kontri. Special vitma. U jiena bdejt ngħidlu le, u bdej li le, bil-forsi rridu nresqu. Mej, ma rridux il-ħabs da. Għax issa flok. Jagħti 10,000 biex joqtolni, probabbli jkun qed joqtolni vera. Mhux hekk, u mhux li biss, u jekk ma jirranġax, iżib xi kelb. Jew xi qattus u jagħmlu l-istess tixtaq jagħmel lili. Tajjeb. U għatlu le. Insomma, minn jew minn hawn nexxieli nikkuntattja lil dar raġel u nexxieli nkellmu, għatlu sma jintiela, tlu però jintiela mad-difiża. Tlajt, qatt fuq in-naħa tad-difiża, iddefendejtu. Defendejtu kif tista' tiddefendi għax ixaw għaxatlu, da mhux vera li joqtolni. Dak kien irrabjat għal xi ħaġa li semani ngħid, kont qed l-iskejjer tal-Knisja għandhom jagħtu ċans li l-Musulmani jitolbu ġo fihom, he could intake it ma setax jifhem li qed ngħid il-ħaġa u m'għandix tort. U pum tefa' fuq il-kompjuter u ma rix joqtolni u wekket fil-qorti u l-maġistrat qallu jiena kieku ma telax, bada jsemmilu x'kien se jeħel. Għallu sen waħlek 1 euro. Għallu ħudu bidej xurxin. Konna iġna, ta' tista' tkun int. Unba bida sejjerek biex ifittex il-1 euro. Għablejt ifittex, ma kelli xi ma għannaqra ma ħallas il-1 euro. U kolli weħel. Imma illum, madnix, madux il-rabjat għalija. Le, minni tkun fucking soċjopatiku biex il-rabja tal-xraħat li tellaw il-qorti da kellu ċans jikolik la. Ħabs sospiż kien sejħel ġifieri minn kif sfimt. Imma il-punt mhux dak, il-punt li ħafna nies morru nitfgħuhom hemm ġew, da meta nitfgħuhom hemm ġew qed noħolqu sitwazzjoni li se tkun għar insalilu. Għalina. Ekku, ekku, ekku. Dal-punt kollu, imbilli għada drogi da. Ġvera, naqsu drogi fil-ħabs. Għet jistajet ħagġa tajba. Imma għet intu għom kura għal-dan nis. Għax li għet jġet joħorġu barra, ħafna minnu għet jispiċaw għodi, joj mutu. Li ma rafiġ di minnix familjari. Għandek studio fuq għadi u forsi studio xie ricerka jo xie numri. Studio xie ġri barra ili najt ħafna l-ministeru biex jgħamlu. Għalli xie għan nisma l-istejjer. Imma minnaċ xie numri. Pero studio xie ġri ġewa. Li f'da żmien mietu ħdax ir-ruħ. Aħna għandna l-ogħla rata ta' suwiċidi fl-Ewropa again dis sena ħareġ ir-rapport, l-ogħla rata ta' suwiċidi fil-ħabs. X'tgħidlek dika? Li għandna filosofija emnejka ta' kif ninteraġixxu mal-nies li jagħmlu atti kriminali. Mandela, Nelson Mandela jgħid, il-pajjiż iġġudikah wara li tidħol il-ħabs u tara kif huma trattati dawk in-nies. U fil-verità nistgħu niġġudikaw il-pajjiż minn kif huma trattati l-ħabsin. U minn fejn taħseb li tinbetek din ix-xewqa soċjali mela li anzi saqsilek mod ieħor. Meta titkellem fuq dawn l-affarijiet li l-ħabs tixtiequ jkun aktar klementi u aktar posta kura mill-li posta retribuzzjoni. Il-pubbliku kif jirreaġixxi għal dax xorta ta' messaġġi? Daw li għaddu minn daw l-esperjenzi, ovvjament jirreaġixxi. Ovvjament, jgħablu miegħi. L-oħrajn, nifimma jina di tkun pattijilu, jgħax jgħidu li, issa kji għamlu xaħġa it-tifel tijak, jenna sepp li kiku jamlu xaġa li t-tifel tijaj, il-reazzjoni tkun bħal tan-nies oħra ġin bnilem normali, imma l-istat,
Preċiż, preċiż. M'għandux jagħmel bħal Malta Merien. L-istat qiegħed hemm biex jiddefendi d-drittijiet l-ewwelet fundamentali tal-bniedem. Tajjeb. U ma jmurx lejn l-idea ta' noħorġuhom fil-pjazza u nirħaġruhom. Ma tarax. Imma l-istat m'għandux ukoll ftit l-obbligu, mhux ftit, m'għandux ukoll l-obbligu li mera, jiena nara ftit hekk sewwa li per eżempju, jien u l-wejza spiċċajna għamilna lej il-kowk għall-argument, spiċċajna flus, għana natu t-xeba flus li d-dealer, naraw xieħa, sorry daħet fil-kredu, bro, mux affarijiet li vera jiġru, ġesta t-imbenġi situazzjoni, naraw anzjana deħla d-darna, fu dik li dik l-anzjana żomm b'xeba deb taħt l-imħadda, per eżempju, jom għaranda television flat screen li jiswa 100 euro u spiċċajna l-lapazzawa ma d-dealer. L-unika ħaġa li hemm bejni u dik ix-xieħa f'dak il-mument pjuttost id-disperat tiegħi huwa l-fatt li l-istat jiena rid nimmaġna li l-istat jekk il din ix-xieħa ħansawwata l-istat ħajpattijieli. Spiex ta' naħseb l-istat għandu wkoll naqa' dak l-obbligu lili ibeżżani għax inkella jiena ħanwerwer dix-xieħa. Ma taħsibx li l-istat huwa obbligat li iħares saħħet ix-xieħa wkoll? L-anzjana x-xieħa hija politically incorrect. Jiena ma importantix ngħidilha x-xieħa. X-xieħa. X-xieħa, x-xieħa l-ewwel ħaġa li għandu l-istat huwa li jipproteġiha, m'hemmx dubju. U għalhekk pereżempju min uħalli tat-taxxa. By the way, n-nies ma jiserqux biss fid-djar. Mhux hekk. Għandu dawk l-inqas li jiserqu. Jiserqu taxxi. U meta tisraq it-taxxa tkun qed tisraq dik l-anzjana. Ekku. Nagħmlu ħaċara. Preċiż, preċiż. Daw in-nies qed jarawna bħalissa jafu jiskun qed jiserqu ħafna anzjani. Però nikkundannaw il da għax da mhux saraqa biss da ma riżawwata. Bil-viltà u l-wiċċ tost kollu, naqblu. Imma għalhekk toħodlu l-liberta, ħalli ngħidlek. Jiena għamin diversi zmien arrestat ġoċella. Dak iż-żmien kienu jarrestawk 48 hours, toħroġ, u intu ħiele ċerġaw daħluk 48 hours oħra. Weħelt il-ħabs vera ġurnata, imma meta joħdulek il-libertà jkunu ħadulek kollox. Għalfejn ridu noħdulhom iktar minn hekk, qed noħdulhom il-libertà. Id-dinjità tagħhom titibqa' naqbel. Allura jiġifieri mela mbeżza għax se noħodlok il-libertà. Iktar minn Madonna jitħodlu l-libertà mhux biżejjed li aħna id-dinjità irridu nġibu u x'qed noħolqu li dak jerġa' joħroġ u flok dik ix-xieħ issa għalhekk jien qed ngħid b'responsabilità li tmexxija tal-ħabs bħalissa qed toħloq il-kriminali. Jiena kriminalità. Jiena billi meta mitneżgħu mid-dinjità hija xi ħaġa ferra raġunata pjuttost sempliċi jiena rajjiena spiex ta' orajt ħadlek il-libertà naqblu li l-libertà għandi noħodilek ħalli inti titrażżan. U f'dak imbagħad f'dak it-trażżin u f'dik ix-xewqa li inti terġa' takkwista l-libertà ittejjeb lilek innifsek u ssir dil-kura vera naqbel fuq l-affarijiet li tgħid. Meta mbagħad noħodlok id-dinjità qed ngħidlek inti m'intix bniedem. Għaxin ħatlek id-dinja ta' tal-bniedem. Mela jek jimmiġ bniedem, jim fucking animal. Mela jint animal. Għaz l-animal, ma jamlu għak. Mintix bniedem, kif għettajt jintu, maħallajtux u maħan, maħallajtux u maħan. U dak li għat jġri, ġifiri, dak li għat jġri. Mela, ħarrit n-saqsik, fuq xie xamilt ġurnata ħabs int? Għalix kontet n-defendi li ma jimbenix post. Post loċne for. Ekku, kont għat uddim il-gaffa. U ma rridx niċċaqlaq minn hemm, mhux darba milta ġifieri, għax meta kont żgħira minn ħafna minn daw. U ma ġew il-pulizija, refawni, tefawni fil-ġenb, u jien ġejt ħaltilhom. U mbagħad tellawna l-qorti u tajt ġejt tħaltilhom, ħrabtilhom skiċċhom u ġejt poġġejt bil-qeda biex ma tħolx il-gaffa. Kontaġ li mela ma tagħmel. Kont sportif jew? Le għaxej. Just kont immotivat. Kont immotivat. U il-gaffa ma daħliċ. Tellawna l-qorti u eħilna multa u jiena rifjutajt l-ħalas il-multa. Meta niddefendi l-ambjent għax inti. Malta x'iġralna. Malta. In-nies sinjuruni akkwistaw l-art.
anka biftit, bċiċri għallura, bil-bċ tost kollu, tajnijom bċiċri. U bnew. U xew il-dal-pajis. Completely. Uma bil-flus li għamlu bil-xew dan il-pajis. Imorru bit-tfal taħħom fil-weekend l-Alpi. Mala, zatt, zatt. U tfal tal-ħaddiema. Aħna najdu, ma ta' konna nazar. Ix-xemx hi, kien jgħid l-missieri, ix-xemx hi titla' l-kulħadd. Mhux vera pa, mejjet missieri, mhux vera titla' l-kulħadd. Għax issa qed nibnu tant ogħli. Li hawn nies, għażet titla' x-xemx. Għalihom? M'hemm x-xemx. Vera. Hemm dlam. Vera. Għala kemm hija nferu. Niftakar proġett ta' Matthew Randon, inti ta' Furrando, anke dak hija Furrando, kellha ħabib tiegħi ġest tal-bażz meta konna nażar. U qabel ma kienet vera u nixtieq stra nsibhom daw ir-ritratti meta jekk qed taraħbothomli. Kien għamel kien mar idur f'daw l-inħawi fej u kien jaħseb li jisma' jekk ħorġu l-permessi jew hekk musa joħroġ jagħmel xemx. U kien għamel daw il-foto montaġis u għatlu l-għalla men it-teżraġera ma daw il-favela żew u għanna kellu raġun men. Kellu raġun. Issa. Nasib ħafna affarijiet, ħaġa li forsi l-ġenerazzjoni tiegħi mhux daqshekk konxa minnha u forsi anke ġenerazzjoni iżgħar minni, biex jafuk bħala Pepi ta' Xarabank, preżentatur slash ġurnalist, slash kif ħarġet li slash, slash ġurnalist, però fuq l-attiviżmu tiegħek. Slash ġurnalist, slash attur, u ta' fejn kontattur. Skura x'int kontattur, inti kont, ħajlek f'dik il-plejta missieri, x'kien jisma'? Arturo Wi. Arturo Wi kien tajba il-play. Kienet play li kienet tirrakonta. L-oxxenitajiet li kienu jiġru dak iż-żmien hu. Kien il-play jiena minn play darba minnhom ġew bil-gastad muħ waqt il-play, kont qed nagħmel ir-razzetta tal-bejjem. Animal Farm kont l-ibta bil-Malti. U għalfejn ġew bil- Għaliex konna qegħdin nagħmluha fl-indipendenza dak iż-żmien il-Partit Nazzjonista kien għadu fl-oppożizzjoni, u waqt li qed nagħmluha ġew bil-gastad muħ ħarġu nies ġifi minn ġo teatru. Ġifieri kien hemm teatru ġo teatru. Imma xi kawża xi motiv. Ma nafx xi ħadd qalhom xi ħadd qalhom ġifieri fimni. Dak iż-żmien ir-razzetta tal-bejjem kienet tajt l-istorja ta' Malta. Kif? Kif? Għandi li kif ma jekk nistax. All animals are equal, but some are more equal than others. Kif? Kif? Billi jiena kont organizzaj dal-grupp tan-numri. Konna noħorġu niprotestaw fit-toro. Kull darba li protestajna, lajna xeba. Minna, kien hemm minna, jien darba minnhom partikolari, spiċċajna l-isptar. U mbagħad inkunu arrestati aħna li lajna xeba ġifieri. U x'għandir ta' dak iż-żmien ma kien jgħid xejn. Ħlief li grupp ta' żgħażagħ marru ħarbtu hemm jew għaw, u aħna li provaw nirrispondu b'xi mod u xejn. Ma konna nidru xejn. X'kienu dal-protesti? Protesta minnhom kienet il-morħar ormi ġowiet bil-lejl kaħħalna plakka tal-irħam. Għaliex fid-depo tal-pulizija kien arrestat persuna jismu Nardu De Bono illi aħna konna tinsossnu dak iż-żmien illi fil-fatt qatlu l-kummissarju tal-pulizija. Smajtni xatle? Qatlu l-kummissarju tal-pulizija ġo d-depo. Mbagħad tefaħu ġol għalqa ġol wiet taħal ormi. U għana konna minna din u konna ktibna hawnhekk instab Nardu De Bono li l-aħħar li ħadar ħaj kien fid-depo tal-pulizija. Imbagħad inbidel il-gvern u l-kummissarju tal-pulizija nstab ħati taqtil. Kif qatlu? Bid-daqqiet. U l-oħrajn naturalment, jiġifieri mhux waħdu naturalment, biss waħd. Daw kienu jagħmlu ta' isawtuk. Jiena minn kawża kostituzzjonali. Għax daw isawtuk. Daw jitfu d-dawl u jarmawtuk bis-sieq kienu ta'. Inti kont tagħmel ċertifikat qabel tidħol biex tipprova l-ma dħal ċekk. Għax hekk kienu jgħidu daw. Dak hi daħal. Bil-benġin. Ma fl-impun ħat għamlu ċertifikat. Għabbe, għax inti tisma li sejba għal. Le, daġrat li għak jien ġiviri kunu ġabruk. Għamint kawza kostituzjonali u rbaħta instab il-Prim Ministru u l-Kal-Kommissarju ta' dak iż-żmien li ġej tarrestat għal xej u ġej trattat mod inuman fiċ-ċella. Fiċ-ċella. U f'dal-każ
kienu tafawun diġo ċella, mimlija ħmieċ. Meta najdlek ħmieċ, illi zaħr ġifiri juqot isu plywood. Bil-ħmieċ. Isu plywood. U kienem nemus imma li infettawni. Iħar, ben zaħjena, li meta ħriċt, marfunix. U għaduni mill-ewwel l-isptar. Xi motiva dal-arrest partikolari? Għax kontra protesta. Kontent nagħmel protesta. Di kienet ċaġa regolari, speċi regolari. Allu għax kellu l-arma. Kellu għax kellu l-arma. Vera, kellna arma f'idejna ma' arma ġejbi poster b'arma fuqha. L-arma tan-numri ġifieri. Mhux arma ġifieri gun. Għax għandna konna nemmnu, jien għandni nemmen sal-lum, il-violenza ma solvi xejn. Allura fil-bidu tkoll protesta. Konna nimteddu mal-art u jiena kon ngħid dawk li ġewaw biex isawtu jew jirrispondu bis-swat lura anka swat li se naqalgħu jitilqu. U kienet ċena qed tara n-nies. Ostja da u tarhom sejrin u min għandu x'ismu tar seratiz f'idejh u min għandu l-embuba u min ġi kien hemm minnhom jiġu armati jiena konna jdilhom biex jitilqu. U fil-verità meta konna għallaw ix-xabat, ġifieri ma kontx nirrispondu, jien kont influwenzat ħafna minn Mahatma Gandhi, naħseb taf bih, dak kien jemmen fir-resistenza, poġġi mal-art, ma tiċċaqlaqx minn hemm, imma mbagħad fl-istess ħin ma tirritaljax għax il-violenza. Disubbidjenza biex. Disubbidjenza għax il-violenza ġib iktar violenza. U fl-aħħar mill-aħħar, meta tħares li l-ġrajiet jgħaddi fit-tmeninijiet kienet. Fit-tmeninijiet, pereżempju, bad darba, edna ma kemm se ndumu ma nistgħux nidru fuq ix-xandir. Ta, tista' timmaġina li inti qatt. Jekk taraw lejjem front page fit-Times fin-Nazzjon u l-xandir xejn, issu ma tiġri xejn. Intom kontu tkunu front page. Mela, bil-protesti, etc. U darba, taf x'namlu, noħorġu l-om live waqt program. U morna, u kienet il-Baħrija, u konna minna trejni, konna mija biss ma maċċir kulħadd, għax din kienet ħaġa delikata ħafna, kienna karti strazzi għajdu rridu ġandir ħieres. U jiena kelli suffara, u kif insaffar is-suffara, għax nara li qegħdin on air, joħorġu. Morna l-ewwel nilu biex għamlinna intervista ma' Rieċ, insomm, għadna. Min kien il-prezentatur? Kien Charles Xwieri. ċar s-fjer b'dak tannu ċali, dak d-den kollu bravo ħafna u studius gbir tal-istoria. Insomma, kienet jiprezenta ħu, biex għadu għaxħal fiħ. Muxek, muxek. U insomma, u għedin u dorna madwaru, u f'daq għadda kif nara li għedin oner, insaffar, u dan uħorġu. U daw taf kif t-fix kelu, u għamilna xi 30 sekonda, aħna irridu xandir ħira, suħriġinu, oner, waqt il-program, naturalment kif intefa, ix-xeba l-lajna. Kien wieħed anke ġifieri kisrulu saqajk u beda jibżajmu l-isptar. Nax ibad beda jibża li se jagħmlu lo xi ħaġa hemmhekk ukoll għax inti titqis li aħna konna f'sitwazzjoni laqas tista' tafdal ħadd hu ġifieri. Tinsiex, Pietru Paul Busuttil again protestajna. Dan kien bniedem farmer, qatlu lir-Rejmod Karwana, il-pulizija poġġew l-arma daw meta tgħidhom jaħsbuni ta' Netflix. Daw vera. Jew propagandist nazjonalist. Jew provo għajdli nazjonalist m'għandix problema għajdli. Jiena laborist u għalhekk ma nivvotax Labour illum il-ġurnata. Dik naslu dik interessanti. Però daw qabdu l-arma li bjan aħna li Mejmod Karwana. U poġġew ilu fl-għalqa tiegħu. Arrestawh u akkużaw beqtil ta' Mejmod naġġennewh. M'għandux jaqsam xejn ta'. U aħna niftakar bħala żgħażagħ tan-numri irqadna quddiem l-isptar fejn kien. Eventwalment jiena mbagħad jiġifieri kont għamilt programm dwar u hekk. Eventwalment dak kienu se joqtluħu jbadbu ħa l-isfel. Kif taqħed diġi li smajtu jiena dal-komplot? Kien ta' mitluf, ma kien mitluf xejn, u beda jgħidu issa ta' parsi qabeż. Beda jismagħhom u beda jismagħhom, żgur. Min kienu l-infermiera? Le, mhux hux infermiera. Le, fis-sens ta' nies li bsin ta' infermiera. Mhux hekk tefgħu l-kulħadd il-barra u kien hemm daw in-nies li kienu se jagħmlu dil ħaġa. Fim? U mbagħad naturalment niftakarna nagħmlu jien konvint li Pietru Paul Busuttil u innoċenti u ntellgħu daw fil-gazzetti ta' dak iż-żmien, kulħadd iħallas dar-riklam u nikbu l-ID card tagħna. U finalment dam ma kien hemm l-ebda provi
ta' xejn u l-fat li l-azzarin instab il- kienet evidenti, ħareċ mix-xieda, ċar, illi poġġew ulu emmek. Ġifieri kien hemm anke ritratti. U l-konsegwenza x'kienet ta' dik? Xejn, xejn, ma jiġri xejn. Mhux dik kienet is-sitwazzjoni. Imma għamilna lejha l-kummissarju li kien qatel il-nardu. De Bono, kien weħel il-ħaġa. Mhux fi żmien il-gvern. Ta' dak iż-żmien, meta nbidel il-gvern, mbagħad tressa weħel il-ħabs. Spun żgħir fuq di ta' Nardo De Bono, hemm ktieb li dir li huwa aspirat minn mill-istorja ta' Nardo De Bono li huwa Castillo, ma nafx inti x'familjar. Insomma, f'ġo Castillo hemm naqra dil-istorja. U ta' bil-ħaq llum il-Merlin Publishers uġek tagħna. Il-Merlin Publishers tagħna ktieb ħantuħ lill-ewwel Patreon li ġew li jismu Castillo li jiena xiex inħares lejn il-kamera u ngħidha. Okay, tgħidu li pept misdaqsek il-mikrofon għax apparentament il-mikrofon u l-mejda. Il-mikrofon. Li għada, dan huwa Castillo li inserta, King Galik dak. Li inserta wkoll ktieb li jiena Abigail u Carlos qed nikbu screenplay inserta dwaru kombinazzjoni. Vera tajjeb miktub minn Claire Bonello. Claire kun jomax l-awtriċi Claire Bonello minn għalija. Claire Azzopardi, l-għallu kem ħat t-offendini fuq il-Facebook. Claire Azzopardi, leħ, kapaċessima u għalek rritna mell screenplay. U forse t-instamana għasessista, pero kif Claire tikteb istra l-karatri maskili, jekk il-pulizija vera maċo, dal-ispettur vera maċo, speċa ma tajċ li dipenna ta' mara, speċa għanda. Ek, għanda sensibilità kbira l-estetika maskili wkoll. Insomma, konna nagħmlu wkoll plays dak iż-żmien, pereżempju waħda mill-plays kienet, għax ovvjament toqgħod attent għax konna minna play li orjentata l-Italja kienet u però l-unika ħaġa li kellha kien il-tieqa ta' dil play faċċata jitteder il-kurja. U Ġifi, meta tiġi tara inti, tara dal-offiċċju tal-pulizija, fejn hemmhekk qed jikkomplottjaw li joqtlu xi ħadd, eċetera, u mit-tieqa tal-istejġ, tara xena tal-kurja. Sewwa. Li tfisser fejn qegħdin daw. Eżatt, teħed depa hum. Sewwa. U kien hemm xi nafa t-tieqa. Sorvoljamu. Mela, one kont ħoż biżamen. Jew il-sens ta' bżonn għall-ġustizzja kien jerbaħ il-biża u l-biża ma kontx tħossha jew kont ħossha mitnej, xi tkun tħossha minn waqt li qed taqla' x-xuttijiet minn għand xi ħadd u ma tistax iddih lura għax il-prinċipji tiegħek ma jippermettu lekx. Kont ħoss mi beda l-dal li qed jixxuttijak. Unġru tajja hekk mhux noqogħdolhom hemm. Naf, imma ġieli kienu jaqbduk. Mux ek, mux ġiri, ħafna drabi. Ħafna drabi. Zgur li nibżajn bidem bezzir. Matan, samaranġu ma kongruen. Mux ewċi dejat. Immeta mort il-gwerra tal-Palestina, kif eżat wazzaltu nara dawk it-takkit, għamil taħti vera ġiviri. Nistja? Bil-biza. Allura, ġiviri, xinti, batri t-kollok il-kuraċ biex t-sfida il-biza. Ema, jemmek il-kuraċ eżat prosedi. Ema, bidem bezzir. 100%. Ma sifx li di d-dejaqni jena, meta nisajdu li jena bezi. U t-sart iktar d-dejaqni meta darba smite speech ta' Mike Tyson, per twas li taf minu Mike Tyson iktar minn feroċi ta' 90s biex ta'. U Mike Tyson jisħaq. Tiġa semmejtu xie dartej uħra fuq il-podcast. Di vera interessanti, biex ta' għandu speech li tupo wara li kien fighter ammetta, meta Warren Slirtira li u kien jitħol sama jasal sar ring, kien ikun imbewel bil-biza. Imma il-disciplina li kellu fih u l-laċ li kun world champion, mbagħad kienet edu bil-ħin u fil-fatt Limestone Cowboy jenat courage is fearing for your life but mounting up anyway which is precisely what the fuck you did so yeah congratulations to you min fej nibtetek din is-sens ta' ġustizzja soċjali tipo il-ġenituri tiegħek hekk rawmuk fija missieri għalha fillu kien bniedem li jibżal jiena imqarnajt xi ħaġa jew hekk kien ikollu kien jabżani u dik kienet qisha aktar timmotivani biex nagħmel l-affarijiet għax meta tkun għadek żgħir.
Ommi, ommi le, ommi ġifiri, ommi mara li kienet taħdem id-dar, boħazil l-litterata, pero kienet tajt affarijiet filosofiċi, per eżempju, kien konna id-dela ma, hija, sajmin, li biss. Tani huk? Ija, għandi zewċ huti, tlieta, tifla u zewċ subin. Hija, jisena u nafsi zaħal minni, ħadli l-flok. U l-mama kienet tajt. Dak il-flok huwa ta' min għandu bżonnu. Meta kbirt u studjajt il-Karl Marx, dak jgħid from each according to his ability to each according to his need. Eżatt kif kienet tajt ommi. Ommi, per eżempju, kella sens ta' ġustizzja, per eżempju, konna niġġieldu, kienet tagħmel trajfil, konna niġġieldu. Għax kienet tagħmel il-Simon iktar minni, jew il-Joey iktar minni, fim? U ma trid tieħ. Dix kienet qalet li tagħmel u għamlitha kienet illi wieħed iqassam it-trajfil u li ieħor jagħżel. Demokratika ħafna l-affari. Dawn ma mitej l-istess u kienet qatt ma kelli flok l-istess bħalek. Simili ħafna. Inti kienet ġib ilkom it-tfal l-oħra. Nafuha l-istorja ta' Franza. U l-istess hekk tal-flok u hekk. Ekku li inti titgħallem illi fil-ħajja vera. Dawk l-affarijiet huma ta' min għandu bżonn. Jien inħossni gilti ħafna li għandi affarijiet żejda. Għax jien nemmen, ma jien ipokrita li nemmen u ma nagħmilhiex. Li iż-żejjed li għandna huwa misruq mill-fqir. Ma nafx istra, jibsa dik. Ma tantx nistja nirresel jagħmel l-white guilt tiegħi l-lejla. Però jiena naħseb li l-kulċetti marxisti x'kienet? X'għad tala waħd. Siġu, sorry. Le, il-kunċett ta' marxizmu naraħ japplika fi gruppi żgħar, fil-family units, f'ċertu komunitajiet, istra fil-kibbutz, dak ix-xorta ta' arranġamenti. Mbagħad meta minkejja l-ispeċ ta' l-idea sabiħa isu dejjem jiġi użurpat minn xi despota li qed isma' kulħadd ugwali ħlief fucking jien, ġifieri. Ġifieri natura tal-tradeħ is-soċjaliżmu tradeħu għax tradeħu in-nies li suppost mexxewhu tradeħu. Eh, li jiena u għalhekk il-kapitaliżmu rebaħ ma' bad il-biċċa xogħlu. Inġa li nemmen l-ispeċ ta' mhux saċ tradiħ, fis-sens li eħe Stalin tradiħ saċertu punt il-komunizmu, però fil-verità għalija li tgħidek il-ħaġa li il-komunizmu fil-kuntest tal-bniedem ma jaħdimx, għax dejjem ħajkun hemm minnu spiex naqra iktar shrewd, naqra iktar kapaċi joħloq networks, ħafna iktar kapaċi jinnegozja l-poter. Ma jaħdimx skont, jiġifieri pereżempju Malta. Kieku vera għandna gvern li jrid li jkunu xelluk, il-politika xellugija. Jagħti importanza pereżempju lill-kooperattivi. Kooperattiva tfisser illi grupp ta' nies jingħaqdu flimkien, pereżempju intom hawnhekk, tagħmlu kooperattiva tat-televixin aw tal-podcasts. Sewa. Issa, l-ewwel net il-gvern għandu jagħti fil-fatt imma jagħti iżjed inċentivi. Pereżempju, l-ewwel ħames snin ma tħallsux taxxa. It-tieni li jagħti flus biex tixxol apparat, eċetera. U t-tielet, kulħadd jieħu l-paga li ħaqqu. Jiġifieri inti għax preżentatur u gustus u da kollu, tieħu paga iktar mill-wejza li għad hemm, ma nafx x'inhu eżaċċjati għamela. Jiġifieri il-pagi jkunu il-manager kollu paga. Però mbagħad il-lieħ jinqasam bej kulħadd l-istess. Kunċett interessanti ħafna. Li tista' tiġri. U inti allura taħdem mela jekk jiena dak li naħsel il-post. U jiena general manager, fl-aħħar tas-sena meta jiġu bid-dividends jgħidulhom, kulħadd jieħu l-istess qiegħ. Jidher li qabel ma tlaqt mill-Laven Malta,
kienu qed jaħdmu biex jaħdmu hekk, Chris u Dave, kien hemm din ix-xorta ta' x'ismu. Ġifieri hawn sistemi qed tifhem li jistgħu jaħdmu. Eżatt, imma ngħid naħseb li jaħdmu, le, ma naħseb li jaħdmu u hekk mhux qegħdin xitbut ħafna minn dal-arranġament fil-verità. Però naħseb li dawn l-affarijiet jaħdmu fuq skala żgħira u mbagħad meta jibdew jiġu elaborati, jibdew jitlu ħafna tarnis. Il-prinċipju x'inhu? Illi dak li jaħser il-post u l-general manager u dak li jett jamela ta' skrivan u dak li jett jirrispondi telefon u dik li jett meċi kollox dawk finalment kolla importanti indaqs mu miex l-istess mu mandaqs għax minajr dak li jett jirrispondi telefon memx dik li jett meċi naqblu xiġri bit-telefonati. Li kien hemm ukoll meta kont f'ix-xorta tar-arranġamenti li kultant jibdew jimtu ċertu riżentimenti mela jiena u l-wejza bqajna u hekk sa tlieta ta' filgħod. Qed titħallas qed titħallas biex ismu. Qed titħallas inti qed titħallas iktar minn dak li telaq li d-dar. Le, inti qed tieħu flus ta' dak li qed tagħmel dik hija l-kooperattiva huwa wara li jifdal il-qliq. Li jinqasam ugwali bej kulħadd. Neħem mbagħad efhem, dejjem ħajkun hemm ċertu kwalità ta' lobbying għax mbagħad jiena l-wejza nkun iridu l-overtime li jitħallas bid-darba u nofs, ma jkun mbagħad ħajn ħallsu bid-darba u nofs dak ħajd għala mill-qliq. Mbagħad l-iskrivani għalli x'iżżob mhux int bqajt hemmhekk sa tgħid. Dejjem ħajdħol dal-element tal-bniedem. Ħajjem il-bniedem ġifieri x'għad taħseb. Hemm is-sofistikazzjoni. Segħu kollha bil-ġwienaħ u kulħadd. Ekku. Kuntent ferħan. Għalhekk jiena naħseb li. Jiena imma u sistemi aħjar minn oħrajn. Persważ. Ġifieri persuna li qiegħda ġo fabbrika. L-ewwel nett nibdew minn hawn. Għall-natura ma nafx nemnu biex nirrispetta l-kull minn. Il-moralità jiena. Il-moralità. Żgur ma ħalqitx il din persuna, żgur ma nħoloġ da biex jagħmel l-istess mossa għal ma nafx kemm il-elf darba biex imbagħad laqas jafu x'jagħmel u x'qed jagħmel radio jew bomba. Għax hu biċċa jagħmel biss. Di dal-persuna li qed jaħdem ġol-fabrik. Biex minn fuqu, lilu jtieħ 2 euros u minn fuqu jagħmel 100 euros, 200 euros hekk. Għal kull minuta tal qed ngħidek. Allur inti ma tarax inġustizzja. Illi minn fuq dar il-ħadd ma. Qed isiru nies miljun mbagħad biex taxxaqa dal-ħadd iem daħħalnilu f'moħħu. Il jagħmel l-overtime miżit il-production biex darba fis-sena imur krus. Imur krus. U l-min ikun qed taqalla l-flus? L-istess min jidhem li jkun taħlu. Però fl-istess ien ukoll jien għandu mbagħad għandi stima wkoll għal dawk l-uħud li jinvestu u jagħmlu l-intrapriża għax qed jieħdu riskju. Le. Mhux hekk. Jiġifieri jien m'għandix problema b'dawn. Mhux qed tisfrutta, mhux qed tisfrutta l xi ħadd biex tkun. Meta tkun kbir sfruttament ikun hemm. Meta jkun kbir. Ġifieri meta mhux qed nitkellem, qed nitkellem fuq il-kumpaniji multinazzjonali, multimiljonarji. Tifem biljonari, mux għed nitkellem fuq xaħat li għandu ħannu. Imma għed taħseb li ġifiri kull azienda li għanda balance sheet kbsaħtu li daħħal il-miljoni, taħseb li bil-fors. Daħħal il-miljoni. Li daħħal il-miljoni bil-fors il-fisfrutta. Jo għed fotti, bil-fors għed taħħalom il-miljoni, jo għed fotti, jo għed taħsel, jo nkella, għed tisfrutta il-ħadima, mux ovvja dima. Et najdek, kif jiġri per eżempju f'ħafna fabriki. Ma per eżempju l-Facebook għall-argument sewwa. Facebook għandu numru jew il-Google l-argument. Dak għandu xebba developers, ma jistax nifhem kif per eżempju xi ħadd bħal Google jabbuża mill-ħaddiema. Fis-sens li nista' nifhem kif fucking jabbuża mit-taxxi. Sara rasek. Imma mill-ħaddiema as such, u eħx da. Min qed tara inti developers qed issemmi. Id-developers hemm mhux ma nafx ta' min jimpjega l-Google iktar. Yes, said the rich people at the back taking my fucking money. Għax il-bon għalna tax evasion is not tax avoidance. Għax vera kja jidulu, Flokser jajdu la tax avoidance. Kenet tonna. Xie xar, xin għal kif, meta? Ta' waqta naqqa u ejja.
Imma le, jima minix daqsek suspettus. Un joġbuni jistra, jina joġbuni nis li jumma innovativi. Ivan kajenta, mandiġ problemi bi. U jamlu xeba flus, għax jibqaw kun innovativi. Jina dawk indis, li jirrispettaw il-ħaddiema, li tuħom il-flus laħqom. U li min fuqom ma jisirux biljonari u miljonari, jindik mandi problema xej. Għax nifem li jem dizugwaljanza naturali, fil-verita. Tiprovax tisfida n-natura, għax titfotta ta' ġriti automatikament suspettusa għal min ikun miljonarju ta' jina dak, sejċis, muħasis kienu għalulu. Min? Onasis. Onasis. Kienu għalumlu l-intervista għalulu, jmenti kif ġibt? Kif ġibt dawn il-flus? Għallum, min issa najdilkom kif ġibt l-ewel miljon, imma bat nissa najdilkom kif ġibt il-komplament. Għalix, min għet jisbaħna unek, da kif ikun ġabu? Kif ikun ġibtom daw inti ġifieri jekk ċum pompa? Hemm nies li jabbużaw mill-ħaddiema u jagħmlu flus minn fuqhom, jiġifieri dak hu l-kapitaliżmu u dak huwa li qed jiġri fid-dinja. Inti titqis li l-kapitaliżmu ħoloq sitwazzjoni fejn tliet kwarti tal-ġitt tad-dinja hija għand kwart tal-poplu tad-dinja. U tliet kwarti l-oħra jaqdu bija bejnietom. Il-kwart li fada. Jimmi nix daqsek perswas li. Inġusta. Inġusta, pero ma naħsibx li interament it-tur tal-kapitalizmu. Jidr li hemm xi formula fuq għadi Pareto u xi ħaġa. Pareto distribution. Li tisħaq li di tiġri f'kull ġerarkija. Issa inti li qed tgħid li spiex ta' għandna nirregolawhom daw l-affarijiet. L-istat, il-gvern għalhekk qiegħed hemm. Biex jara li jitwettaq ġustizja. Jiena li meta nitkellem fuq intervenzjoni tal-istat, u nemmen bija taġir fuq ħafna affarijiet. Ġifieri namnalla pereżempju għaw jiena fl-edukazzjoni li jipprovdi għall-istat, eċetera, eċetera. Però mbagħad l-istat jista' jiġi f'idej nies li huma naqra' meh dubjużi. Jew Keach Gambri. U jista mbagħad jibda jilab u la darba inti tajtu il-jett li jilab fis-suq li jibda jirregola s-suq u jibda jkollu dal-wur ta' inġinerija fis-suq. Ninkwiet għax l-istat mhux xi ħaġa eterna, ma huwa bnedmin li deħlin u ħerġin fiż-żarbun tal-istat. Speċi dal ninkwieta li eventualment in-nies li qed jiddeċiedu x'se jsir anke pereżempju mill-biżniss tiegħi. Ma jkunu nisnaqra nefasti. Din ħaġa li l-istat iġri hemm dak ir-riskju, però għalhekk importanti illi jkun hemm sistema edukattiva li m'għandna li Malta m'għandniex, illi inti titrenjak tħarġek biex tistaqsi, biex tbiddel il-vot, biex tipprotesta, biex ma tħallihom xi tnejku bik. Biex ma tibqax iċ-ċab-ċab lil-min qed jisirqek ġew iċ-ċekk. Imma l-iskola nitalmu bil-maqlub, għandna nitwildu kreativi. U kull sena fl-iskola jtajrunna biċċa minna. Biex jagħmluna fit biex noħorġu fis-soċjetà, inti suppost l-iskola hija aġent ta' bidla. Per-verità tbiddel lit-tfal. Biex meta jsiru żgħażagħ u joħorġu hemm barra x'jiġri. Isiru jiffitja u jħallu s-soċjetà kif inhi Madonna ma mhux immissulhom xi ħaġa milli qed jagħmlu. Fil-fatt il-gvern ċab-ċab nilu di vera Ronika għax tal-vot li żgħażagħ. U żgħażagħ ċab-ċbu wkoll imma li kienet jitnejjek bihom. Għalhekk għaliex. Allhom intom tistgħu tivvutaw. Oh, nistgħu nivvutaw. Però ma nistgħux xorġu għall-elezzjoni. Mela sewwa jiena naf dak biex tażel min imexxik. Imma lilek ma nistax nażlek biex tmexxi. Imma inti taħseb tifel ta' 16 lest timexxi. Le, mela mhux lest jivvota. Imma m'inhiex lest li naċċetta li tajjeb biex nażel min ikun il-Prim Ministru u l-Kapta l-Oppożizzjoni. Però m'inhiex tajjeb biex jien jista' jkolli ċans li nkun fil-Parlament. Għalli qed intenta strateġija biex nerbaħ l-iżgħażagħ ħalli jivutaw l-ispejx. Jiena ħansaqsik xi ħaġa. Jien iċċekkjajta din li l-ħażin ngħidlek. Kien hawn id-diskussjoni tal-ħaxixa. Jiena ċċekkjajt. Kemm daħlu il-kien hemm il-white paper, kemm daħlu sottomissjonijiet, mijiet
vera kienet idea tajba di li poġuha x'ismu għamlu biċċa xogħol tajba u n-nies irreaktjaw u laqdiet irreaktjaw. Imma inti temmen li m'hemmx klassi waħda ta' waħda jew Madonna waħda minn daqs daw skejjel f'mal illi qalu ejja nagħmlu lezzjoni fuq di tal-ħaxixa. Ejja nipproponu. Iwa wa ma biex tara. Aħna mhux hemm moħħna, aħna taf fiex moħħna li l-peduni jkunu pariċċ. Il-kultura tal-peduni pariċċ ngħidilha jien. Dik importanti. Vera, ma li d-dublet ikun taħt il-kubtu minn mhux Madonna naraw l-koxxa. Għax dik importanti, dak il-valur importanti. Kemm kien hawn skejjer il-waqt li għaddi għal-Palestina u l-dan u rew il-daw it-tfal in-limiet u n-tortament fil-gwerra, splodewu. Kemm għamilna minuti ta' silenzju għal-jom? Kemm ħsibna fihom? U naħsbu fil-kruwa tal-gwerra u fil-kruwa ta' min irid ikun fil-poter walla joħloq gwerra biex in-nies jivvutaw għax ikun eroj. Mannix, sorry, skola, sistema edukattiva illi. Li għalija mbagħad biex ta' l-idea li. Allek jiena ġewin ħeġġeġ in-nies biex kemm jista' jkun jieħdu pjaċir it-tfal ma jgħodux l-iskola. Ħalli għalmenu ħallulhom ftit kri attività bi serjetà qed ngħidha. Però jekk ma mela, sekonda waħda, mela għax stijat tfajt li erba' bombijaw. Mela, one, jekk dawn it-tfal għas qed nagħtuhom il-fakultà tal-ħsieb kritiku. Kif jista' jkun naħseb jekk fimtek sew inti temmen li għandhom jivvutaw u anka forsi jmexxu. Meta fil-fema tiegħi hemm numru sostanzjali iktar milli komdu bih jiena tal-elettorat li jaqas għandu l-fakultà ta' ħsieb kritiku, speċi diġà għandna problema pjuttost lampanti li tħalli kif jgħid mużu meċi żbalordit, sorry ma kull darba nsemmuha mużu meċi inkella nsemmulu. Niġġieldu ħafna fuq il-Facebook. Ejja, leħbi kbar jena u mużu meċi. Daqs. Kont se nagħmel kontrast imma qed niddevja, qed niddevja taħħamon. Mela, mela nikkritikaw li qed jgħid, mhux qed jgħid. Imma hu naħseb naqa' karikatura tiegħu innifsu ma nafx qed naraħ jilab naqa' logħba ta' dal-super troll. Insomma, mela. Huwa persuna li huwa parti mill-Partit Laburista u jagħmel il-propaganda minn fuq il-Facebook. Huwa parti mill-Partit Laburista jew huwa partit mużu meċċi propaganda. U però tu bifertu him li għandu tajjeb naraħ jien li japprezza li l-persuna tibqa' dejjem persuna, ġifieri hemmhekk ma jaqgħax fil-livell li jattakka personali, anzi jirrabja u waqqa' fil-min irid ikisser xi ħadd mod personali. Dak valur illi napprezza ħafna fih. Mela, naqbdu ħaġa ħaġa tal-iskola tat-tfal. Le mhux il-bon dejjem il-bon. Mela, fuq l-idea ta' elettorat li diġà huwa miżgħut nies li m'għandhomx daqstant il-fakultà tal-ħsieb kritiku għax l-iskola ta' dik il-ħabta żgur m'għalmetulhomx. Jien ma nara ħiex idea tajba li ma dawk il-mijiet ta' eluf inżidu eluf oħrajn li wkoll m'għandhomx dik il-fakultà. Biex jiena fil-fema tiegħi l-ewwel qabel kollox qabel ma nibdew nagħmlu dawn l-affarijiet li narhom naqa' kosmetiċi. Naqa kif tajt gimmicky aħjar naraw kif ħanalmu il-bnidem jistaqsi dawk l-affarijiet kollha li staqsejt inti ġviri din ħaġa li dal bnidem qed jgħid li mill-esperjenza tiegħi tad-dinja vera jew le x'inhi l-evidenza? L-evidenza treġi jew evidenza naqa' spex ta' fjakka. Is-sors tal-evidenza x'inhu? Biex daw l-affarijiet li għandhom jitgħallmu u mbagħad meta nagħmru eżin intuhom din il-fakultà. Mbagħad intu għam il-vot. Mhux dara cart before the horse kind of idea. Naqbel miegħek tajjeb, naqbel miegħek illi m'hemmx sens kritiku, sa jkun hawn ħafna xogħol mit-teachers u għandhom raġuni jgħidu jiena nipprova għalhom isur mastiet u hekk u vera jippruvaw, imma dik ukoll taħraqni. X'jiġifieri, ġifieri t-tfal hemm minnhom li għax is-sur mast irid joħloq da sens kritiku all right. U mbagħad jinbidel is-sur mast jew sur ministris jew it-tifel imorru noqogħdu x'imkien, u mbagħad jispiċċa jibi bejna dat-tfal l-otterija, di għandha tkun sistema fejn ikun hemm kulħadd qed jieħu sehem fiha.
U biex it-teachers jagħmlu dan ix-xogħol joħolqu lezzjonijiet interessanti. Jien it-tifel tiegħi darba qalli kellu 7 snin, qalli dedi, qalli jekk l-iskola hija fan, għalfejn biex ituna punishment iżommuna l-iskola after school. Għandu raġun. Hija riflessjoni interessanti. Għax inti suppost li dik il-bit plus fejn qed tkun hemm il-fan, ma t-tfal ikun jiġu jibqgħu anzi, imma li tużah bħala kastik tinduna il-verità ħafna drabi mi fan xejn l-iskola. Teachers illi jaħdmu b'mod kreattiv, illi joħolqu, illi jaraw l-affett li qed jaraw it-tfal, illi jibġibu props, illi filmati, meta jibdew jkollhom lesson plan kuljum, l-evaluation. Daw kien nemmen li bħalissa bil-paga li għandhom qed ikunu prekarjat. Tkunu abbużati. Qed ikunu abbużati, it-teachers. Abbużati ta' vera ġifieri. Naqbel, naqbel 100%. Jien naħseb li għandhom tirdoppja l-paga tat-teachers. Tirdoppja u jkunu qegħdin mħallsin regolari normali. Imma mbagħad ikun hemm l-evalwazzjoni tagħhom. U di għandha tiġi mit-tfal. Naqbel vera naqbel strana. U tiġi mit-tfal di u ngħid mhux anonima. It-tfal m'għandniex ngħidulhom ivvutaw it-teacher. Kif ħoġbitkom dil-lesin jew din dan is-semester. Mhux se ngħaddu lek ismek ta' le, ma nderruhomx it-tfal hekk. Mur quddiem it-teacher għajdilha li dejjaqni f'dil-lezzjoni. Raqqatni f'dil-lezzjoni x'inhi. Ħalli meta tikber flok il-teacher ikun hemm il-Prim Ministru, il-Kap tal-Oppożizzjoni, il-Qassis, il-Kappilla, u ġew wiċċu tgħidu l-istess. Mhux tibgħa titra anonima, għax hekk qed inderruhom. Sabiex meħra t-tfal nagħmuhom jiġġakbinaw. It-tfal, it-tfal. It-tfal, tant għandhom frustrazzjoni li jmur fit-toilet, it-tifel, u jikteb liba. Fit-toilet. Naħseb ġraddi, naħseb li. Bla, jiena għasnaf, xil liba x'tiġi. Le, imma dikha tiġa tibda tirrifletti li dax qiegħed magħluq hemm irid jikteb ir-rabja li għandu. Daħ allura u t-teacher insomma daw ġew jgħidu donna miktub liba. U mbagħad it-teacher jisaqsi. Min għamela dik, min kitiba, naturalment it-tfal ma jitkellmux. Jekk sal-aħħar tal-lezzjoni, ma tgħidulix, min għamela, jekk ma tikxfuhx, se nżomm il-klassi kollha after school. Jiġifieri qed nagħlimkom kif tiġġakbinaw l-isħabkom. U jiena nammira ħafna tfal illi jibqgħu ma jgħidulux. Għax hekk għandna nagħlmuhom aħna tfal. Issa kieku kienet. Illi sawwat it-tifel ieħor, mbagħad għandna nagħlmuhom illi bdil ħaġa ma jħallux tiġri. Imma li ktibt. Imma fejn nagħmlu da. Għalhekk il-valuri id-nub. U l-fatt li nħallsu l-daw in-nies. Partikolarment l-għallim, ġifieri jiena nħossni kieku fa kien għallim tajjeb sewwa. Jiena vera mmur tajjeb ma' tfal u vera nħobb nispjega u nħoss li għandi ġibda ġenwina li tfal u ġibda ġenwina li tagħlim issa jgħin l-iskola. U teacher zekk b'mod feroċi ġifieri. Però probabbli għalhekk kreattiv ta' ġon imnalla li ġralek hekk. Imnalla. Unħoss li l-fatt li s-soċjetà tagħna aħna kif nippremjawhom lin-nies bis-soċjetà bil-flus, ngħidulek isma' inti CEO ta' kumpanija tal-gaming hekk 50,000 fix-xahar proset. Inti min naf ġudikant ħaqek so much. Inti għallim ħaqek 1000 u xi ħaġa fix-xahar. Prekarjat, prekarjat. Ġieli x'għed ngħidlek jien li jiena għala bibżobbi minnek fil-verità. Meta? Le, jiena mhux għala bibżobbi minnek, jiena għala bibżobbi mit-tfal. Eżatt, eżatt, konsena sali. Kont ju għajt ili. Dik il-verità. Aw il-bon kitib li aġenda daħna ġifieri kelli għal tle. Jiena wara għandi tipo l-punti kif ħammu xej. Xej, xej. Nos dajva fuq. Ma kif sejrin, ġifieri. Le, sejrin. Komplu, fuck it, man, issa wek edin. Mela, ħanaqbdu topic, fuck it. Mela, għajdli. ħanaqbdu wahda li wahda. Il-problema tal-istazzjonijiet politiċi li jinti tisħaq. Mela, bħal ma taf jina għent li l-Laven Malta għennedu din il-kampanja.
biex inwaqfu kif joperaw bħalissa il-partiti, l-istazzjoni tal-partiti politiċi, inti tisħaq li l-problema ġan, miex il-partiti politiċi, u ma u waxxandir Malti. Pero qatt ma kellna l-opportunità li nispjegaw il-xurxin għalfej jiena naħseb li jiena nemmen tal-li xandir huwa problema wkoll ġifieri, però nixtieq nismagħha. Nismak telabora fuqa u nixtieq ukoll imbagħad ngħidlek naqra minnaħa tiegħi biex taqal fejn naħseb li hemm ċertu problemi fundamentali bl-istazzjonijiet. Mela. Jiena naħseb li u hekk ma naqbiex wella hemm Malta u diskutejt ħafna ma' Chris ukoll din u ma' David, jien naħseb li l-istazzjonijiet tal-partiti huma l-iżjed stazzjonijiet sinċira li għandna Malta. L-ewwel net irridu niftehmu li aħna ma nistgħux inkomplu nitnejku bin-nies. Qed nibda bija. Jiena dejjem iġġieli tuett, jien fil-programm ngħid x'naħseb. U l-PBS kienu jgħidu li le taħġ, inti kun newtrali, newtrali, mela jien newtrali, mela hux xi ħadd newtrali, in-newtrali, nies newtrali qegħdin iċ-ċimiterju. Ma' ħadd newtrali. Mela, jekk imur ngħid li jien newtrali qed nitnejk bin-nies. Issa. Jekk imur ngħid jien favur, pereżempju kont ngħid jien favur li Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea. Però se nagħmel programm u se nipprova nkun kemm jista' jkun fair. Kemm jista' jkun, kemm hu possibbli, għax jiena m'iniex neutrali. L-istazzjonijiet tal-partiti qed jammettu li mhumiex neutrali laqas. U għalmenu jiena naf li jekk niftaħ in-Net se nara favur il-PN u jekk niftaħ il-One se nara favur il-Labour. Issa. U jien għandi moħħ illi nażel illi da. Bad niftaħ ix-xandir tal-istat u naħseb li dak huwa neutrali u oġġettiv. Lakin u laqas hu. Tajjeb. Għaliex hemm periklu serju li huwa proprjetà tal-istat, proprjetà tal-gvern. Il-gvern huwa l-inqas entità li b'xi mod għandu jkollu x'jaqsam max-xandir. Għaliex l-iktar li qiegħed hemm ix-xandir tal-istat. Biex jisfida lilu. Ara ċaru kaza. Għanna l-owner ta' xandir tal-istat illi kontrolla kif nisfidaw lilu. Jiena għandi, ma nafx għal-fejtejru xara bank biex nkun onest, pero għandi feeling illi meta bdew wara ħafna snin, jiprovaw jindaħlu u jiena għattilhom le, għattilhom il-lealtà tiegħi jiena. Miex lejn il-gvern, imma lejn il-nies li dejjem rawna. Dik l-unika lealtà li għandi. Tajruna. Għandi feeling li għalhekk. Mela darba kont se nagħmel programma Simon Busuttil. Ċempluli, mhux Renobu ġejjer dak konna naħdimna vera tajjeb miegħu m'għandux x'jaqsam, ħana mela ċara, imma ċempil is-CEO. Rara r-riklam li sam nih min hemm, xiex inneħi. Ir-riklam, għaliex ġa. Poi pep taqbatu neħħieħ, humbat nitkellmu. Għallu neħħieħ. Għata, reġa ċempel, diddarba kellu naħseb il-bord miegħu, għal bdejt nisma' ħafna il-ħna, u jirrabjaw u jgħajtu, u ġifieri jeddu ke, ġifieri minn għalihom, fim, u jiena bqajt ngħidilhom, jien studenti Simon Busuttil, u se nagħmel programma Simon Busuttil. U mbagħad bejdu li, m'għalwieċ ma tisma'. U mbagħad inkont tajthom ir-riklam, u ndunajt li kienu li xi ġurnata jew jumej ma joħroġ. Kien hemm ordni biex. Ovvjament kien hemm ordni, għalhekk qed ngħidlek il-gvern, il-poter. U x'ġara qed lu jekk sal-lum ma joħroġ il-reklam, jien nagħmel press conference u dim ix-xandir. U reklam ħareġ. Però kemm hemm nies illi lesti jgħidu le. Jiena naħseb li kapaċi ngħid le, għax darba kont jien kont naħdem ta' storekeeper. U darba ħarixt. Tobin ħafna ħin, dokun naqra ħafna ħin ċassat. Erba ħarix. U ġemalart naqra ħafna leaflet. Ġifiri daw ta' għom l-nies u rmewu. U ġbartu ħen minnom u tħaltu għatnu għat naqra. U kien Oliver Friġieri. Kont għad nizajr. U kien għal, fid leaflet, kien għal, liġi ġusta għandek id-dover li tiksera. Lill-gvern, lill-poter politiku tobdiħx, tibżax minnu, u għandu jibża minnek, jinkib dejt naqra daw l-affarijiet.
madon fi bdejna, dej konti nħossom. Imma ma konċi naħfli u ma affarit li kważi nistan għajdom li xaħat. Imma meta bdej għajdom dal, professur Oliver Frigieri, imlini b'empowerment. U nejt li minn dikinar jiena ħaddan il-dilatitudni. Illi inti jekk għandek prinċipju, dak il-prinċipju titrasmettih, jiena katlu, l-isjo, katlu jiena meta titkellmu lili, tafu li b'xi mod nirranġaw. Tridu tamlu dikir, bil-mod, n-nisibu kompromet. Promet t-titkelmu għal-prinċipi tijaj, emmek ma n-iċċaqnax. Ma n-negozjaw. Għaxin kellek t-spicċa tamel dil-ħagġa, meta tibda tajtifa, jinnajt li l-korruzzjoni li kienaw dal-axħar, ġirat minħabba li ħafna nies mhumiex kapaċi jgħidu leh. Hemm kien tip f'kieża, ġieli rajtu kieża, kieża rajt għandek bżonn bit-Taljani rajt għandek bżonn treċe bit-Taljani mhux sefer. Mert i-korrotti, i-kriminali e i-kretini. U kretini huma dawk li hija men ranġa speċta. Li jkunu il-pushovers. Jiġifieri jekk pereżempju nieħdu sitwazzjoni din ħarġet fix-xhieda, jekk nieħdu sitwazzjoni meta kien hemm dan is-supretendenta u qal jiena għallu lil ta' fuq ħammur. Ħanibat għal Jurgen Fenek, li huwa allegatament l-lum akkużat bil-mandat, le mhux li huwa, li huwa akkużat. Akkużat li huwa l-mandat, eżatt hekk qed ngħid. S'issa donnoċenti ġifieri. U qal ħanibat għalih biex ninterqaw, nagħmlu kif jagħmlu, jibgħatu għalik. Interroga. U ta' fuqu qallu toħoġ iġibu għaw. Ti toħroġ biex xhieda ta' dal-pulizija. Toħx daqalaw, mur Portomas u kelmu għem. Kik huma dak il-pulizija ma bdiex? Għallu x'nagħmel? Għallu dak li sara tonta żejt, ġibni ħaw. Dak il-ġuvni li nqabad bid-drogi ġibni ħaw u miet fiċ-ċella. X'arru kata, miet fiċ-ċella. U mbagħad ilda sar qogħdu mmorru hemm biex nakkomodaw, tip is-serjetà. Kieku għallu hekk, kieku fl-istorja kienet tkun daqsxejn differenti. U nibqgħu sejrin hekk il dak li taħu ġob. Il-tewma li taħu ġob. U daqas biss kien jaf. Allura issa ma x'għal fejn tiġi xogħol. Tuk il-paga m'hemmx għal fejn tiġi xogħol. Kieku dak li minn l-formula forsi, dak li għalli isma' hi sorry ta. Jien m'iniex les nidħol fil-biċċa xogħol. Kieku għandna minn dar ħafna nies, kieku naħseb nazzarda ngħid li qas kienet qatel Defni Carmen Galizia. Ara kemm importanti dak li konnet ngħidu l-ewwel, l-iskejjel. Fejn jien nitgħallem ngħid le, fejn jien nitgħallem ngħid dak li nħoss. Mela, ħamur lura naqra għal biċċa xogħol ta' Xandir ħalli. Nisħaq li fuq ix-Xandir Malti naħseb għandek raġun għalkemm. Dejjem hekk kienet ġifieri mhux is-sabiex. Ma nafx ma dejjem jiġi użurbat u mbagħad bi żmien jitnawru l-affarijiet, eċetera. Hala, għabdu bieċa. Mela, fuq il-situazzjoni tal-istazzjonijiet politiċi. Mela, hija problema aktar fundamentali minn sempliċement is-sinċerità tal-partiti jew ta' dak li il-partiti qed jippropagaw fuq l-istazzjon. Il-problema qiegħda jiena iktar sofistikata. So, għan prova nispiegħala x'tif titkomplessa. Mela, jekkem problema ċentrali, kritika f'dan il-pajis, hija rubija eżagġerata li inti għamilta ċen pjuttost ovvju għalija, bej ċertu elementi tal-politika u ċertu elementi tal-biznis. Le, f'Malta. Raqdu fl-imkien. Le, raqdu fl-imkien. Sawa. U dak imbagħad iwassal biex ukoll hemm ħafna minn daw id-deals li bdejt tajt inti, pereżempju ntikbi ċart b'xejn, eċetera, eċetera. Issa, aħna qegħdin naqaf situazzjoni fej fil-każ tal-istazzjonijiet televiżivi, l-uħud li qegħdin fis-suq tat-televiżjoni, ġifieri jien għandi asset li huwa stazzjon tat-television. U dak qiegħed fis-suq tax-xandir. L-istess uħud li qed jilleġislaw kif dan is-suq jaħdem huma l-istess nies li għandhom ix-xandir. Jiġifieri kemm ifer għall-bqija tan-nies li wkoll jixtiequ jkollhom ix-xandir tagħhom li qed jikkompetu f'suq fejn min qed jilleġislah dak is-suq ukoll huwa kompetitur tiegħek. Jiġifieri dik diġà
problem number one. Issa, jekk tiftakar per eżempju fil, jekk kien fil 2016, meta Silvio De Bono kien saħaq appartament li jisma, Saim, inti jaqbillek tal-aħal ek, għax aħna li jilek tajnik 76,000 euros donation lil-partit u li għalija tfisser li inti meta ħaniġu għal dil-bicċa xogħol tal-ITS, tal-aħal ek u tħallina naħdmu. Saim nirrispondi għallu isma għallu dawk is 76,000 ma kinux donation għax l-ewwel net 76,000 palma taf inti jiksru għal tliet darbiet il-liġi tal-finanzjar tal-partiti. Għallu dawk kienu transazzjoni kummerċjali tal- biex tixru r-reklami fuq in-net. Liħor għaw, debona għallu kienu zopp bil-Malti, għallu dawk tajt omlog, xint kelle bżon tħallas il-pagi, ovvjament ma nistax inti omlog donation, allura xiġri innet jibda jintuża bħala magna ta' ħasil ta' flus. Issa aktar minn hekk, ġifieri daw diġà żewġ problemi li m'iniex komdu bihom għaxxej, aktar minn hekk, imbagħad tinbet il-possibilità, għadu la possibilità. Li. Jiena jekk l-argument dal-podcast ma jbiħx reklama, jiena għajdu ma jkun reklama ħadd iktar, urrid nieħu x'nista' nagħmel, jew nibda nagħti discounts, jew il-ways ngħidlu bro, jiddispjaċini ma kamera waħda għax dak hemm, jew naqla' sewwa. Fil-każ tal-partiti politiċi, inti għandek sitwazzjoni fej. Jiena issa nista' mpartatlek, isma' naf li forsi ma tix tixtri reklami għaj, imma dik l-art tal-ITS inti tixtieq għalih, għax ma tinix jinnaf 70,000 reklami kif ġara, u ngħinek takkwista dik l-art. Mela x'jiġri. Fis-suq jiena qed nikkompeti ġolma li qed ikkompeti ma' xi ħadd li mhux qed ibih ir-reklami u l-airtime, eċetera, eċetera, imma qed ibih ir-reklami kif ukoll. Aġevolar politiku a skapitu tal-bqija tal-popolazzjoni, għax ovvjament dik l-art tiegħi tiegħek ta' kulħadd u jiena timbeħħielek biex inkun nista' mantni imbandi l-istazzjon. B'konsegwenza bħalma tinti l-ewwel, it-television ma fiex fucking flus ben. U inti taf, immaġna kemm trid flus biex tmexxiel one u net. Jiġri daw biex tul l-eżistenza tagħhom għandna kellhom problemi finanzjarji fejn kellhom iduru għal dix-xorta ta' nies fl-intrapriża li jkollhom naqa' moralità li għallu dejta li inti wkoll l-ewwel. Biex ta' hemm dik il-possibilità. Il-problema x'inhi hawnhekk? Biex ta' hawnhekk ħanibqgħu bis-suspett għalfej. Għax il-kontijiet mal-MFSA daw, il-om ma jdaħluhom 17 sena, ġir Bernard Grek, jota ħamba fuq trasparenza. Mbagħad fl-istess ħin, il-kontijiet tal-istazzjon tiegħu stess, ilu daħħalhom mal-MFSA 17 sena. Tamilajn, namilajn, jagħmilha l-bom, fiex ħab il-bajt barra depo nispiċċaw fis-siġġu ta' dak l-ostja. Jiġifieri, ara xi problema di. Konsegwenza li jiġri li jien qatt ma nista' nikkompeti ma daw li qed jilleġislaw f'suq li qed nikkompeti fih. Mhumiex daħlu l-accounts. Meta possibilment qed ipartu ma reklamar aġevolar politiku. Ovvjament li hum mbagħad inti jkollok vantaġġ enormi biex leħnek iwassal 10 darbiet 20 darba iktar minn tiegħi. U dik hemmhekk dik l-isfumatura li hija verament inkwetanti. Għalina, apparti li jekk taqra il-Kostituzzjoni kif joperaw morru kontra l-Kostituzzjoni fir meta jgħidlek l-aħbarijiet ta' 8 ta' 7 u nofs tal-1 u l-aħbarijiet ta' 7 tan-net u jisa qed tara żewġ dinji differenti tipo għall-inqasaj li l-propaganda ta' 7 u nofs tal-1 u l-propaganda ta' 7 tan-net. U tal-inqas tiksirx il-liġi tal-konsumatur, taf kif? Għandek argumenti tajbin ħafna, però għax hemm ukoll soluzzjonijiet li aħna ma mmorniex għalihom nibdew l-ewwel illi l-partiti għandhom ikunu finanzjati. Naqbel ukoll, eżatt. Din il-problema li għandna, partiti. L-iżjed għaqda f'Malta u mal-partiti. Kieti bliek konkludi, John. Għalix? Għax kontet najt ħafna, u għalek bdejt nitħaqla u għal. Għax rajtu jiktaf jik konkludi, John. U reġa kieti bili. Skużani, menta t-tibili.
Kompli ħabib tiegħi. Issa meta jgħidlek biex nikonkludi, jew jgħidlek fil-qosor rajt. Nitni tħawlu l-mowbel. Le, ġifieri, dik titlaq minn dak il-punt li hekk waqda f'Malta, jew dil-każ żewġ qdiet tlieta, li jagħmlu ġid enormi huma l-partiti politiċi minn hemm iridu nitilqu. Ġifieri mingħajr partiti politiċi anarkija jkollna ġungla min jiflaħ iħawwel u ma jiflaħx jitħawwel. Irridu nirrikonoxxu li l-partiti għamlu tibdiliet kbar fil-pajjiż, tajjeb. Allura, allura, kif ma tiffinanzjomx? Kif ma tgħidx isma'? Jien se nagħti 100 euro whatever, 50 euro għal kull vot li inti ġib. Kif jiġri fil-pajjiżi l-oħra? Flim pajjiżi tiġri għax dejjem xtaq tista' nesplorha ma splorajx. Ħafna pa l-Ġermanja pereżempju. Il-Ġermanja għadmu hekk, bro, bekk il-Ġermanja taħdem hekk. Qed tistaqsini. Jien mhux għax jagħmlu hekk barra ngħidlek għax tagħmel sens, hu tagħmel sens. Issa, allura, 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 mela dik ġiex aħle naħejna problema illi daw ma joqodux iġibu għall-partit u mbagħad jużawhom bħala riklami għall-istazzjonijiet. Dik diġà daħle. It-tieni ħaġa, x'inhi l-alternattiva? Għaliex vera jista' jkun talaq l-istazzjonijiet tal-partiti li jiena ma naqbilx assolutament. Ma jiena jiġu talaqhom. Minn flokhom ikun hemm min għandu l-flus. U jiftaħ l-istazzjonijiet tiegħu. Mela x'għad għandu l-flus? Inti taħseb li da se jkollu aħbarijiet bilanċjati. Hekk taħseb? Le. Inti taħseb li da se qed jitkellem fuq l-ambjent meta qed jaħxih u stess. Ġifieri hemm periklu ieħor illi n-nies li jkollhom il-flus u li f'idejhom ikollhom il-medja daw ikunu qegħdin jattu l-affarijiet li qed jagħmlu. Irid ikun hemm stazzjonijiet kif minn fejn ġejjin minn nies li għandhom il-flus. Għax ħanajlek kif qatt int it-televixin ma tagħmilx flus, da jkollu l-flus. U jien nixxilhom illi Illi ġviri mux kifet tajt. Ġviri tiet immaġna xittib ta' oligarkija li operaw il-television etelos seppur amen biex jwaslu. Etelos. Metin titkun tista' tagħmel il-propaganda, propaganda fina. Għalek, għalmen, jinn naħseb li s-soluzzjoni mux li talaq il-partit. Jinn naħseb li s-soluzzjoni, u tu bifer, dal-gvern, rada mux għax kombinazzjoni, għalli li u kol, bħolok kumitat tal-media literacy. U jinqiegħed dal-kumitat. Fejn aħna qed naħdmu biex in-nies jitalmu u jkunu konxi li jaqraw il-medja. Dik hija s-soluzzjoni. Għamel li żewġhom għall-idea taħseb kritiku. Hija, għamel li trid, però jien naqrak lilek, jien ninduna li meta fejn qed għadami qal ħajolew il-prezzijiet, inti qed tgħidilha biċċa, għax qal basta ma jintilfux impjiegi. U inta għamel ħames snin tgħidli li fejn. Meta ġu Goloris Gonzi qal qed nivvota favur li ola d-daw li jkun hemm il-kontijiet ta' d-daw l-olja kif huma għal il-biċċa l-oħra biex in-nies jagħmlu l-panelli ħalli dal-pajjiż jibda jaħdem biex xemx. Imma dik qatawilu barra. Ġifieri imma jien ninduna. Jien ninduna li pereżempju in-nazzjonalisti kienu fi żmien pereżempju Alfred Santi ġibu il-headquarters. Isum ċaqlaq hekk ġifieri jiffilmaw, inti subconsciously taras instabilità. Dak in-nies kif muhom daw l-affarijiet, x'inhu editing, x'inhu filming. Fader Joe meta kont l-università kien jgħidilna where you put the camera is a moral decision. Anka fejn tpoġġi l-kamera hija deċiżjoni morali. Naqbel. U mbagħad hemmhekk meta tibda naqra dawn l-affarijiet u mbagħad ma titnejjekx bija ta'. U għalhekk ma neditjawx daqshekk il-podcast, ġifieri tipo il-podcast kull ma neditjaw ġeneralment l-ewwel erba' tokki u meta mmur imbul. Li l-lum stranament vera strana sejr tajjeb. F'dan il-qasam. Le, ma jiena il-problema tiegħi. Forsi għax biex tuna ilma ġifieri. Ej, eżver, taħduna xogħol biex naħseb biex nesperjenza u l-ħajja kordin waqt li qed nitkellmu. Fejn, trid tikklaru? Hekk jogħġba. Le, jiena l-problema tiegħi mhijiex il-propaganda, ġifieri jiena saq li l-ewwel u qabel kollox, ġifieri għalkemm konni nħaraq bro, ġifieri jiena kelli n-nanna tiegħi, il-ġejni ma nafsa fiex, tiftakar il-ġejni. Ija jien niftakar. Għandna ġejni kienet mara tal-bliħ u kienet b'saħħita għandna fani, ma titnejjekx biha. Imma x'kien niġu mbagħad peress li kien ikollha l-101 għaddej ġurnata sħiħa, ma tkellimx kontra n-nazzjoni. Ma tikkritikax in-nazzjonalisti li ma taqbiex fuqek għalfej għax.
il 101 konni semaw, ġifiri, kienni ħadrek kontra l-laburisti, l-laburisti u kien joħloq diviżjoni kbira. Issa f'dak il-kuntest storiku naħseb kien ħafna iktar perikolus milli huwa llum, għax illum il-ġurnata il-medja ġiet demokratizzata offert bħal dan il-podcast, bħal l-affarijiet li intom għadkom xhux għandi tlaqna online. Speċi xorta tilħaqhom in-nies tagħmel pep talks, kaxxaturi, jiġri xorta hemm counter narratives u iktar ma jmur aktar qed jikbru u aktar dik il-priża autokratika tal-medja iktar qed tinħeles, jiġri hemmhekk naqblu. Dina l-inkwiet tiegħi bħalma sħaqt l-ewwel li l-istess nies li qegħdin jikkompetu fis-suq qegħdin jilleġislawh u fl-istess ħin dawn l-uħud li jafu jiġu anke jenna naf niġi dari mal-ħajt u mmur fuq Silvio Debona l-usma men daqshekk tkellem kontrik, ħanibda ngħid li alla l-lukandi tiegħek tgħid kemm inħobb mmur fis-sona u nagħmel l-imħabba mal-mara. Imma jien ma nilleġislax men, jiena ma nistax ilda ngħidlu jaħu dalar tal-ITS. Kemm 12 miljun m'għax kien ħadha, taf kif nifrankalek 200 miljun ma jimpurtax bro. Biex dik jiena dik m'għandix li qed nagħmela, qed tifhem, imma dik korruzzjoni wkoll. Korruzzjoni lampanti. Di jiena l-iktar li tinkwitani u di dejjem iddejjaqni meta, per eżempju, xi ħadd li ma ħaqqux mqar ġob imur għax jaf il-Ministru jkun fuq id-distrett tal-Ministru jgħidlu sma ma jiena għaddin familja ta' sittek ma tinx ġob ma nivvutawlekx. U mbagħad il-Ministru pratikament boss b'sorm ħadd ieħor, boss b'sorm l-istat li huwa jiena, ġifieri teħ il-ġob, jiena taħallaslu għall-ġob biex hu jieħu l-vot. Biex qed dawn l-affarijiet m'iniex kontent bihom. Mela, dan il-programm Pep ġib lilna minn sħabna ta' Nisan Ġuk. Ta' Nisan li bħalissa nhom il-ġuk għall-bejħ, inti ma ssuq xu Pep. M'għandix karozza? M'għandix karozza? Għandi liċenzja ma perikolosa xi nkun naħseb. Kun alienat. Imma li kieku kien ikollu karozza kien iġi fil-ġuk, vera? It-tifel tiegħek insurance. X'inhu? Insurance. Le, le, Nisan Ġuk. Nisan Ġuk huwa karozza. Li tafarix. Patata sabiha. Għax inti tagħmel riklam. Tal-insurance. Ukoll hija. Allura tfixkiltu. Naflulek. Le, ma Nisan Ġuk qiegħda fis-suq għal 19,000 dejjem teħli għax 2019. Biex hidi electric car. Le mhijiex hija karozza speċi ta' diedula crossover car, jiġifieri jkollha sormajk coupé il-patata. Imma tkun mollija mill-art xorta waħda. Faqa hekk moderna, ħadd teżrajv l-aħħar darba mal-mara hekk ħadd dawra. Fija rikba. Li għandhom, din il-lif, għandhom il-lif, din elektriku fil-fatt tal-ikebs, palissa għaddejn kampanja enormi biex sa, l-imsena, nsejsa l-imsena, ħajkunu kolla sa, sa 2025 għet jadin l-ġena. Kolla se jkunu elektrik. Ħajkunu kolla elektrik. Dawka tal-ikebs, għandhom vizjoni. Dejjem kellhom vizjoni, dejjem kellhom vizjoni. Ahead of time. Matthew. Nkellmu ħafna Matthew. Un certa li kont meta kont żgħar kont f'band ma' l-kuġini tiegħu u anke l-kuġini tiegħu. Ma nafx għandhom xi ħaġa fid-dem dawk l-ħut. Mela, ngħaddu issa ngħaddu għall-immigrazzjoni. Qed ngħaddu għall-immigrazzjoni? Għandek buzz? Għandek buzz? Buzz. Nitkellmu fuq l-immigrazzjoni. Nitkellmu fuq xi ġri. Ikollok ħafna feedback. Mela, ħabdu minn hija. Mela, ikollok ħafna feedback negattiv ta' xi nies li għadulek inti tradejt il-pajjiż, dan assedju, qed tiġi medda l-kultura Maltija. Imma inti twebbes rasek, iżomm għall-prinċipju u l-prinċipju ma tinnegozjax. Meta tkun qed tagħmel din il-ħaġa? Meta tkun qed issabbat saqajk u tgħidilhom jiena l-abibi, jiena dawn l-affarijiet inħoss dawn l-affarijiet. Ma taħsibx li hemm nuqqas ta' sensittività lejn nies li ġenwinament għandhom jew biża bil-immigrazzjoni jew minħabba li qegħdin f'ċertu komunitajiet li diġa kellhom diffikultajiet tagħhom u issa bil-fenomenu tal-immigrazzjoni qegħdin f'sitwazzjoni aktar prekarja, ma taħsibx li tkun ftit insensittiv lej dawn l-uħud. Għandek hekk tikkontemplhom il dawn nies.
naħseb illi kont inkun ija naqbel miegħek illi inkont insensitiv, jiġifieri jiena dawn in-nies ma naħsibx illi huma nies illi jobodu lill-immigranti, anka jekk jikdbu affarijiet bħal pep. La tħobbhom biex daw ix-xadin ieħudhom id-dar. Jew pep. Inti daw il-mara joġbu għas-suwed u għalhekk tridhom biex imbagħad tinqeda il-mara tiegħek. Jonkella. Pep, meta kienu werqu, Pep ix-Sharks għandhom bżonn li kell, u battaw għalih jgħid, dawk, laqqas, għal li kell ta' Sharks b'huma tajbin. Għax ix-Shark ma jkollx ħara, kien il-komment. Il-Shark. Jiġifieri dawk, fimt, tibda tgħid. U sabiħa li daw bisimhom bir-ritratt u bil-likes jibdew telajn il-likes u tista' immaġina x'jibdew jikkummentaw. Allura għandek raġun meta qed li hekk min xi sena u nofs law kont smajt pepto għaw mhux pepto tettok u kienet dwar din il-mara li diġi diet illi tiltaqa ma n-nies mara popolari. Minni li jajruwa. U minn dikinar kont id-deċidejt li namel l-istess. U l-lum nistanajd li għagħin li jena niprofa nġib il-kuntat tagħhom dawn in-nies, ġiri rnexxieri, ġiri re, nibgħatilhom messaġġi. U nistanajd li kien hemm minnhom illi ntqajt magħhom, kien hemm minnhom li tkellimna fit-tul bit-telefon, speċjalment għax kien hawn il-pandemija, kien hemm minnhom li ġew id-dar. Dawn in-nies illi jgħidu li affarijiet atroċi bħal l-aħħar wieħed kiteb Pep nixtuqok tisparixxi li tfisser tagħmel suwiċidju u jirnexxilek. Jien dak nixtieq nintaqa' miegħu. Għax meta tkellmu tinduna illi da qed jarani tal-biża qed jarani li se nġivadilu. Kien hemm wieħed qal li ġejjin joħdulna s-salib, Pep, ngħidlek joħdulna s-salib. Qedlu, minn min tiet hemm? Qultu li nemmnu aħna. Tafx qal dak ta' fuq is-salib. Jew inti s-salib, dak ta' fuq hu okej jista' jneħuh. Dak ta' fuq qal kont barrani u lqajtni. Meta waqaf fejn ta' Samaritan biex jgħinu. Ma għallux, urin il-karti ta', urin il-passaport, urin minn fejn ġej. Imma Pep, daw diskussjoni li jkoll, mimlijina u manif, u vera, mimlijin bin-nies, imma mhux bil-immigranti. Għatlu allura dawk li jħallsu u jixxu l-passaport. Dawk okej. Għal dawk maħniex fulap. Jiġifieri aħna ġifieri poplu nisrani illi l-flus jagħmlu d-differenza. Ġifieri, immaġina boat mimlija bl-immigranti. Inħallu hemm hemm u nqogħdu ninnegozjaw se jiġri uħud minnhom er u hesa kemm għadu hemm, tajjeb. Imbagħad ikun hemm xi ħadd fosthom ikollu miljun. Pupp jiġu ta' Helian Partners, pupp jaqalhom il-dajsa, u pupp jiġbuha u jgħidulu ġib il-familja bil-kelb u bil-qattusa b'kollox. U bil-kunjata u bhom. Għadaw korraj dawk għandna spazju għalihom għax iħallsu. Ma possibli, again, ma nafx tafx bħalissa waqt li qed nitkellmu hawn kriżi fl-employers, għax bonus jistax jgħidlek hux vera, għax mhux qed isibu ħaddiema. Jiġifieri hemm restaurants ma jistgħux jiftħu, hemm ħwienet ma jistgħux jiftħu. Għandna bżonn jiġifieri għandna bżonn nies minn barra. Eluf. Iva Madonna. Minn dawn li għandna bżonn, ma jistax ikun hemm minnhom li jkunu immigranti. Tafalix ma jkunux immigranti għax suwet. Għalek dik il-verità. Li xaġa li għandha tindara ta' żmien ħajkollna nidraw. Mhux hekk ikollna nidraw. Imma ġifieri, għaliex ma naqbdux il-dawn in-nies u nagħtuhom taħriġ. Anke alla fajt li għandna bżonn ma importax. Xejn il-mistoqsija li miss imma hekk. Li ma li. Li kont sajlek mela.
dina għet naqblu ovvjament li jem li daw nis li jistħolom kull dinjeta u li jem urġenza biex tgħinhom meta daw qegħdin bejn semgħu il-mawk kull li sejmutu. Ħana sal semmej dinjeta. Kont se ngħidek għadu kif ħareġ rapport. Erba' tiem ilu da tal-United Nations. Fej daw iċċekjaw id-detention center. U għalu ġifieri. Daw trattati ħażin ħafna kontra drittijiet fundamentali tal-bniedem u qalu li kien hemm xi ħadd biex xhieda rrakkonta li da ma felaħx u qalhom jien se mmur nagħmel suċidju ma niflaħx iktar. Taf xi wieġbu l-gwardja u x'inhuma. Go ahead. Go ahead, go and do it. Inhuman għalih. Għalih inhuman. Inhuman, go and do it, go and do it. Ta' qiegħda fir-rapport ġifieri dil-istorja li qed ngħidlek fost ejjer oħra. U qal li nibatuhom lura. Tibatuhom lura l-Libja ġifieri. Il-Libja, il-Papa Franċisku jsejjaħilha fejn il-Limgadi, kamp ta' konċentrament. Għaliex jisir l-istupru, jisir it-tortura u jisir il-qtil. Iġbid għandna l-kuraġġ ħana li batuhom lura. Nistgħu nibatuhom lura. Meta għandna bżonn qed ngħidlek eluf ta' ħaddiema fis-sena. Spjegali għaliex minnhom ma jistgħux ikunu daw il-ftit mijiet ħdej dawn l-eluf. Immigranti li nsalvaw. Jiena naħseb mela. Jien bħalma taf ħdimt ħafna għaw fil-qasam tal-immigranti għandi oħti immigrant, tal-best friend, tifel ta' immigrant, David Legess. U dal-kumment li għanamel mux fuq l-istar nisqrib tijaj, pero esperienzajt, per eżempju, jien għamilt ħabta noqot ma' Somaljani. Meta kont Londra għamilt xi sena noqot ma' Somaljani, u meta kien Malta, l-istess wieħed kien joqgħod id-dar tijaj, għamil xi siċurat tifel tal-Ostra, tal-Ostra. Pero darba minnhom konna qegħdin Londra, insomma, hekk ħriġna mal-boys hekk bibtiegħu Somaljani, qed jgħidu l-istorja. Fej kienem wieħed gay, marka wahli gay, da ġifiri da kien bniedem. Imma meta ngħidlek ta' zokkor b'mod inkredibbli ġifieri jekk ngħidlu isma tqatta' liż-żarbuni tieni tiegħu bla esaġerazzjoni. Kien hemm tifel ġuvni gay, taħ xebgħu qatluh u they all thought this was the most hilarious thing in the world. So, jiena naħseb li il-biżaj li hemm kulturi pjuttost primittivi ġifieri għalija huwa fatt li spexxa jiena jekk tgħid li isma' ġant mur toqgħod fl-art triq ta' Malta ġo toqba fej il-kok tinbih bil-qantar u l-ħab jagħmlu l-mestier li bidu nus tagħhom ma' ġembek jew tmur toqgħod villa fil-pool bil-pool is-Somalja ngħidlek noqgħod ġo toqba ħdej il-krek sewwa. U l-biżaj li dawn l-uħut li jiġu għawek mumiex qed jiġu mux biex nkun gof ma il-kuntratt soċjali xinu. Allura jkollok nies li huma intrinsikament tajbin, imma jkollhom ħafna ideat moħxin li mbagħad jibdew jipperpetwawhom u jxerduhom fis-soċjetà. U naħseb dik hija biża' għalija ġustifikata. Jien naħseb meta jgħidu m'hawnx iktar post, sa' ċertu fis-sistema m'hemmx iktar post għalfej, għax is-sistema fucking tajnija bissieq. Qatt ma pruvajna nagħmlu kif qed tgħid inti x'għandna bżonn m'hemm tal-pajjiż, għandna bżonn iktar wiet, għandna bżonn developers minn qabdu fucking 20 tifel minn. U alla ġibuhom developers. Però irrid ikun hemm ftehim ma' dawn l-uħut li jiġu u di kultant iġviri wkoll kont we used to lock horns fuq għajin ma' da' Somaljan, per eżempju, jew mal-familja tiegħu Somaljana, fej iridu drittijiet u dmirijiet not so much, però dik hija xaġa naturali tal-bniedem. Naħseb fil-każ tagħna għandna bżonn tinħoloq sistema. Fej inti tiġi trattat tanis, mux bħal dal-annima għallu muraq bezzum ġizob għallu. Imma fl-istess ħin, daw biex ikunu parteċbi fis-soċjetà tagħna, iridu wkoll jaqdu d-mirijiet soċjali tagħhom. Naqbel perfettament. 100% li jekk għandu jkun illi daw, meta jiġu, għandhom ikollhom mod kif
jitħaltu maħna u jisuru jafu aħna kif namlu, jisegu l-liġijiet taħna, memx ċans il-indiblu l-liġijiet taħna minħabba fiħom, mija firmi, jina biex tkun taħf naqbel, illi per eżempju fliskejja l-musulmani, u dina ktibt il-ministru fuqa, mandom xitalmu le. Irrit musulman illi jgħid li l-gejs, per eżempju, huma morda, li huma xisbu tan-natura, illi ndendluhom għax hekk jagħmlu, ma tarax, dan da tkun liġi fl-iskejjel kollha hemm qbil li aħna nħarsu lej żewġ irġiel flimkien bit-tfal anke mingħajr tfal bħala familja. U dawk il-Musulmani, dawk it-tfal qed jitgħallmu hekk għandhom jitgħallmu, inkella għalqlu l-iskola. Hekk radikali jien. Jiġifieri mela minn hemm nibdew. Biex ma jkollniex dak is-somalju li attinti li għalih kienet hilarious illi dan tinsiex eh? Dak qatlu gej għax gej. Aħna qtilna iswed għax iswed. Però però il-fema fredda mhux qed ngħidlek li jiġifieri mhux qed nippanalizzaw tal-assana bl-ebda mod. Assolutament. Però il-problema kienet li fil-grupp li konna ta' nies li jiena deru li pjuttost nies biħsib koherenti u nies li huma nies sew, x'in intqalet din l-istorja, kulħadd infaqa' jitħaq. Illustja kemm tajnieh. Meta nitkellem miegħek jew mal-Wejza jew mal-Bone jew maġġi fuq l-assana, kollha ngħidu Madonna x'mandra ta' storja. Sewa, li jien dik għalija l-importanti li diġà kellna storja ta' storja ta' li aħna qed nippruvaw infittxu l-progress, dix-xorta ta' regress, ovvjament ma tappellalix. U insib ħafna. Ħafna pushback, excuse the pun, minnis, meta nibda ngħid isma, hemm ċertu affarijiet f'kulturi bħal huma pereżempju Somaljan li huma primittivi li daw iridu jiġu innegozjati, iridu bil-fors, għax inkella se jkun hemm. Ħajkolna straġi. Jiena għamilt suġġeriment bħalissa qed naħdmu fuqha illi meta jiġu hawnhekk għall-ewwel xhur. Jiexu ma familja. Volontarjament, ġivir, mux jolna lek il-gvernja u xaħġa. Illi jinti iżommu per eżempju miak għal-sena. U emmek inti titallem minn għandhom u jitallmu minn għandek u emmek jibdew jindunaw il-ħajja ta' dal-pajjiż kif inhi. Tejn ħafna kieku nistgħu nagħmluha, jien għandi dal-proġett u għandi feeling li da se jkun xi ħaġa. Proġett il-proġett jismu Yes We Can, imma Can K-N-N-E. Ġifieri natu Ken. Natu Ken. Jiena isperat mill-Papa Franċisku li għal meta jiġu l-ewwel ma tagħmlu ħuduhom id-dar tagħkom. Għax daw għaddew minn trawma x'aħna ninsew, ġifieri daw għaddew minn trawma biex waslu hawn. Intervistajt nurse, ġifieri di kienet frontliner. Qalt li ntħatfet il-Libja għal ammonta xhur u kienet tiġi stuprata diversi drabi kull jum. Dik se nibatu għalura ġifieri issa. Tabib, per eżempju, li ġi mal-mara u mat-tifla, huma ġejjin waslu il-dan Libjani, bdew somma jgħada u f'daqqa waħda qalbu d-dajsa. Dat tabib tilef il-mara u tilef it-tifla. Mietu t-neħer u. Dat tabib illum jopera mater dej. Iġu, da huma li għanna namlu. Ma biex jibġet neħtnaf nifin tal. Le, ek għandu jisir, pero naħseb daw l-ister li għet s-semmin pa dat tabib, inħos li għet ikunu ta' suċċess. Despite the system, mux thanks to the system. Imma hemm ħafna minnhom huma nies bravi daw ta' għandhom skills inkredibbli ġifieri. Kull ma nagħmlu nisfruttawhom, u mbagħad inkunu nistgħu nagħtuhom iċ-ċiċri u allura l-ħaddiema nispiċċaw nagħtuhom iċ-ċiċri ukoll. U dak huwa ħażin. U jista' jkun li hemm speċta
ċertu dimensjoni ta' soċjetà naħseb hemm inċentiv biex dawn l-uħud inqas ma jimxu professjonalment iktar jistgħu jimlu l-bajla tal-konkos bil-pala, jintlew abra u għandlu l-knaten, biex ta' ma ninsewx li dal-ġid kollu li qed ingawdu dal-aħħar 10 snin ħafna minnhom bena fuq l-ispallej robusti tan-Niġerjani u ġviri jista' jkun li l-istat mandu ebda ħajra li l-daw tejblom il-qada edukattiva tagħhom, speċi li huma b'xi mod jimxu l-qudiem fil-professjoni tagħhom għax aħna għandna bżonnhom fis-siti tal-kostruzzjoni li by the way, man, alla kull meta jmut xi ħadd fuq sitta kostruzzjoni qatt ma jkun alla malija jew qatt soppardi dejjem ikun xi kun jom li le men ara l-aħħar il-maġġoranza imma vera rari tipo dejjem xi isem impronunċabbli għal għall-sien semitu kodi. U għek ti permettili, għanna u koll di l-problema, jiena din investigajta ftit bħala ġurnalist, li jgħidu l per eżempju, mim li jinsuet, xaħat għalli, jiena ma rriġ li taġa karozza tal-linja, skum mim li jasuet. Għalix, għalli dajuni, għalli għalli ġiviri, għalli għalli għatroċi di l-raġun, jgħamlu l-għek xaħat, l-għalli jgħamlu li xe, ma jgħidu, anka per eżempju, nibżaw, tfajla jgħidu l-għek ma tistax toħroċ. Għalli, għaxu kun għemmi s-suet, xiablula, għemmi għemlula xej. Imma s-suet, ibbezzawo. Eġu l-għallura li rridu namlu, ma nibqax nibżaw minnom daw n-nies. U dal-axħar tela video ma nafx rajtux. Imma ek ironiku ta' xtajt affajt li jġru. Ta' erba nisa jġildu. Ma nafx rajtux. Erba nisa jġildu. U tal-vjena s-suet biex affarijiet li jiġru jimma jiskantawniex, affarijiet li mhux vera jiġru fil-Marsa biss ma jiġru kull taslima u jiġru kull imkien tajjeb. Imma l-fattu li jiġifieri ara daqsxejn kellu jkun dal-iswed li jmur iwaqafhom milli jkunu vjolenti fuq xulxin. X'ironija, jiġifieri. Ironija, però xorta naħseb li Pep hemm xorta hemm problema ta' jiġifieri f'dik il-komunità. Ma xistax sejħa kommentax fija ħafna sfumaturi. Emme problema ta' kriminalità. Ma problema ta' kriminalità li timbet minn komunità f'ira. U specialment, partikolarment komunità faqar relattiv fej ta' fli f'ira. Individu għafli f'ir f'kuntest fej ħatti ħoret jgħamil flus u għaddej bil-Porsche u għanna bil-kem għandu għaxħar. Unka għanka detention, għanna ħloqna ghetto, zivjiri detention center. Għandu jkun. Post wieħed mijiet ta' nies ġo fih, jew għandu jkun postijiet żgħar imqas ma' Malta għawdex. Tinsaqsija din mistoqsija. Diffiqex xistra ma nafx għandi xi jinaħseb problema loġistika u jien fil-loġistika ma tantx intajjeb fil-każ mbagħad ninterpellaw il-bon aktar tard llum. Però jiena bon, daqs ma mhux qed bon kull jom. Le għax għad ma jibsa. Le kun jomu. Kun jomu. U jkun naħdem ġo, jkun naħdem dar is-slim, dar il- fuck man. Dar il-slim u l-oħra nsejt x'kien jisimha dar il-liedna. U kienu komunitajiet żgħar u kien ħafna iktar faċli li issegwi kull individwu x'għed jagħmel, jiena kont care worker hemmhekk ta' ġieri ma kontx għandna manager. Imma kienet ħafna iktar faċli x'kien hemm pereżempju 20 żagħżugħ u inti iktar faċli li toħloq relazzjoni kważi ma' kull wieħed li jkun qiegħed hemm u b'konsegwenza iktar tista' tagħti input u dal-integrazzjoni li jsir mill-interface bejn issa kulturi differenti iktar faċli li jsir. U ma kienx hemm dan is-sens. Il-ċentru li qed issemmi jien ma kontx naħdem, ma kell ħbieb li kien jaħdu hemm u kont mmur nżurhom. L-atmosfera kienet differenti ħafna spiex tal-wieħed kien qisu. Kien isu refugee camp u da' bil-containers, da' kienu men, jien niftakar. Kien iċempilli, per eżempju, l-leges semmejtu, l-għu kien jaħdem, iċempilli f'nofs tal-lili għal-libru, da' u kollu mit-tinet, kienu jiexu fit-tinet, ma' fxadom xem, ħal-Far Tent Village fil-fat, kienu jaddu, tiġi bufura riħ u xita,
mal-tempata tal-bull. Ittajrilom kollox, nisarġil t-fall, kullħat jiprofa għanna jgħamil tinda bit-fall ħasra, biex ta' kienet kun xċena vera kera. U l-Maltin ta' end of the day u ma' nis twajba ta' mu miex nis għazina. U l-esti biex jgħinu għamil dawn n-nis ta' ġi muxek ma' nax, imma perswas. Le, il-maġġoranza ta' n-nis l-esti biex jgħinu għom, inkluz anka soldati. Jina f-soldati jixxulam l-affarijiet u. Ekkin u għahna. Ma nistawx nkunu stereotipati u ngħidu. Ġifieri, il-Malti, pereżempju, aħna ġieli naddottaw tfal minn daw il-pajjiżi, ikunu x'ismu ta' triq daw it-tfal kemm iħobbuhom. Ġifieri kull ma hemm huwa l-biża. Jien meta ntqajt magħhom indunajt li daw qed jibżgħu mill-biża. Il-biża tal-biża kważi. Li nibża mill-biża. Imma meta mbagħad tiddiskutihom ishom jiġu ftit. U jibdew naħseb sa sulhom infushom propja mhix qed nibża jiena. Fehem hemm l-istorja ta' pereżempju ta' Jeremy Kamilleri ta' ful Jeremy. Mela, Jeremy kien jiġi f'xara bank. Dak kien kważi neonazist naħseb Jeremy Kamilleri. U llum il-ġurnata wieħed mill-iktar nies jinnammera ħafna ġifieri li joħroġ on u. U jitkellem u jiddefendi daw. Hemm bżonn niddefenduhom, eh? Fil-ħajja inti għandek dover jinngħid li tiddefendi li kull min qiegħed hemm taħt. Jien naħseb li tittamel li tista' biex dak li jkun li qiegħed makus ittieħ biżejjed għajnuna biex eventwalment isir b'saħħtu biżejjed biex jiġi fuq saqajh. Però qabel ġifieri. Biex hu jkun jista' jgħin il-ħadd ieħor ukoll u biex kun kontribut, eċetera, eċetera. Però din anke tiġri ġifieri m'hemmx għalfejn ikunu migranti. L-ewwel ħaġa li tagħmel hija li tgħinu immedjatament f'dak li għandu bżonn. Jiena dalgħodu jien kuljum ikolli xi każ jew ieħor, dalgħodu iċ-ċempel mara m'għandix tiekol. Eżempju li noqgħod ngħidilha għax inti għandek bżonn management tal-flus u biex l-ewwel ma tittamel. Iġġibi l-għaxilija. U ċismu biex tiekol. Imbagħad wara it-tieni u hekk jiġri. U hekk jiġri t-tieni hija ejja naraw kif din il-mara se timmeniġja l-flus, se solvi l-problemi tal-użura li għandha pereżempju, se solvi l-problemi tal-mediċina li tittixtri u li tista' ġibhom ma' staff, se solvi l-problemi tal-kera li ma tafx li tista'. Ħafna drabi daw, ma jkunux informati. Ma jiġru xejn speċjali magħhom, ma jafux li l-kera l-gvern jissussidja. Mod tajjeb ħafna, ma jkunux jafu. Qed intik eżempju. Ija naf. Le naf u l-mara tiegħi u anke jien ikolli daw sitwazzjoni simili kemm ngħidilhom isma' le ċempel lil da jew ċempel dad-dipartiment jew nċempel jien id-dipartiment fakiet u nqabbadhom. Biex ta' tkun vera sempliċi s-sitwazzjoni ma tant ikunu taħt stress. Li ma jkunux qed jaraw iktar minn xiber il-bogħod għax tipgħu jinnegozjaw l-istress li jkun waqa' fuqhom dak il-ħin. Isma' l-ewwel attra ħaġa li issa ħammuna meċċenari. L-ewwel qatt jiena laburist, allura ma nivvutax Labour. Fidejk. Ġifieri jiena meta nħares lejn il-Partit Laburista llum biex inkun onest. Ejja namel qabel Robert Abela, mtlaq minn hemm. Naħseb issi, l-affajtet juruna ġifieri, kemm għandi raġun ngħid li dak żgur mhuwiex il-partit tal-ħaddiema, l-partit tax-xelluki ġifieri, mhux talli hekk talli l-istorja qed turina u bil-mod il-mod kuljum qed nindunaw illi daw serqu lill-ħaddiema, serqu lill-klassi tal-ħaddiema, serqu lill-pensjonanti. Kif? Bil-korruzzjoni. Ġifieri bkif. Skużani, għandak raġu. Ġifieri f'dak is-sens, ma tistax tgħid li int laborist u tmur tivvota il-din it-tmexxija, il-din li kien hemm. Issa jiena naħseb li Robert Abela, Prim Ministru, jgħat, mela ħadd deċiżjonijiet koraġużi, ejja nirrikonoxxuhom dal-affarijiet, ħadd deċiżjonijiet koraġużi hawn. Li inti ma tħallix tkeċċi iġġarri xi ħadd jirreżenja li jkun daqshekk qrib tiegħek hija biċċa xogħol jibsa ħafna, eh? Ħafna jibsa. Naħseb l-ikbar biċċa xogħol jibsa. Każ partikolari pereżempju ta' xi ħadd li kkeċċa.
il-kummissarju il-Riscardona il-skola leħne isma meta jidu ma forse muxu leħda kulħat t-rezenja da kulħat t-rezenja iġfiri il-Robert Abela prim ministru ħatar lil orajt mekkanizmu da kollu madonna ma mux ninsa li kienem mekkanizmu ma by the way ħatar lil-Angelo Gaffa pala kummissarju inti t-għajt miħaw għax t-kellimna jinti t-għajt miħaw dar raġel jafikun għet salvana, ġifiri. Temmeni tu kol. Eżat. Ġifiri, diru kol. Ħaġa pozittiva, illi dar raġel, ma naħsibx se jibża mill-lebda politiku li għot iċempillu bħalma kienu qabel u jgħidu dak arrestaħ, imma l-dak tarrestaħx. Il-daw x'ismu daw isma' l-FIU li hija organizzazzjoni illi tinvestiga il-ħasil tal-flus u l-ħaxi li qed isir, tajjeb, daw l-estew rapporti. Fuq nies fil-politika, fil-poter politiku. U marru bihom għandil kummissarju ta' qabel. U da, tefaħħom u qbihom. U ma' merxej, kikum ma' kien Simon Busuttil, illi fetaħ 30 inkjesti, nej minnom, inqataw għet nissennew it-tielet wahda, kieku, il-prozzija ma' mleċ, ċeħe ġifiri, ċeħe, u għasew għamma di, ġifiri tfal, illi serqu l-ħelu, minn ġo magna, fl-istitut fejjeċu. Ressaqni jom. Unstabu ħatja u għahlu senti ħab sospizi. Emmeni jektrit. Uldaw, għaxandom il-poter, għaxandom il-flus, għaxuma importanti. Xejn, naħbu l-evidenza, etnajt evidenza, s-sal-magistrat għallom. Għallu l-għaltilom, emm evidenza bizzejjet biex tresquhom. Daw kienu, daw numa, kienu qed jagħmlu affarijiet ħzina ħafna. Tajje? Kieku ma kien Simon Busuttil daw ma ġrawx hedha l-affarijiet, jiġifieri. Ma sewwa di jiġifieri li l-pulizija. Issa jiena nemmen li da l-kummissarju li għandna, din ħaġa mhux se jagħmilha. Se jibdilha. Tindaħalx, tindaħalx, int min int ministru, prim ministru, tindaħalx. Jien qed immexxi, jien nerfa' responsabilità. Jekk ħaqqu jitressaq se jitressaq, jekk ma ħaqqux ma jitressaqx. Differenza enormi. Issa allura kontet ngħidlek, Robert Abela ċifieri għamel dawn l-affarijiet li ridu nirkonoxxuhom. Xorta nħoss li fejjitlu l-immigranti dal-paroli ta' full up. Fejjitħol il-ħabs itmexxija dal-ħabs. Xorta huwa fuq il-lemin. U issa x'nifutalu laqqas. Imma naħseb li għandu. Ġbejn ngħidu, fin-nofs iħares xi ftit daqsxejn lejn fin-nofs ma jħares lejn xelluga. Fin-nofs. Fin-nofs ġifieri bejju qod attent u popolistu ġifieri jipprova jintu. Ma pereżempju meta kellhem din l-istorja spiħu ma qed nisimgħu dawn l-istejjer kollha u niżdeħ li inkjesti u qed inbidlu l-kummissarju. Mbagħad toħroġ storja bħal pereżempju bħal ta' Justin li instabet li jgħid għandi ta' kontrat il-ħabib tagħha jew ma nafx ċaqta. Użamma, speċa ġala t-retorna, ġala t-waqqaf il-kontrat, pero inti tibqa. Speċa ċaħħat. Mux biex t-defendi, ma ġifiri, ma t-istax il-saġifiri, għax bjedem jgħamil zball, taqbatu taqtalu rasu, s-sama morrux l-estrem li, kolla, għas. Ġifiri, Justin, ħalset prezz li jena nasib, ma kellix tħallas minħabba l-ex raġel li kella. Ġifiri, jgħamil, ma qbilx kontatt fil-pubbliku, ma qbilx li reżenjat. Bħal ma qbilx li r-reżenja Giovanna, debonu, għarax ġara. R-reżenja Giovanna, għax għalula naturalment, mil-pien biex t-reżenja, u wissa wara li għaddewa minn dak il-kalvarju kollu, ħareċ li r-raġel taħħa ma meċej ħazin. L-standards fil-ħajja pubblika, mandom xikunu li xaħat mandu xjati kontratti dubjuż li l-bib tijaw. Punto basta. Waqafet waqaf il-kontratt, ġifiri, u ġifiri kien kontratt. Inqodu attenti ġifiri, ifimni, musa nħalla di per eżempju ma l-elektrogas, ma l-vajtils, mux eħk, laqqas ġifiri paragun. Imma ma nasiex li memx relazzjoni, jena, ma nasiex li memx relazzjoni bejn it-tnej. Ġifiri, nasab li it-tnej parti mill-istess kultura mnejka, li l-istat jietem biex jiena n-avvanza li u l-izħabi, sekk avvanza jtux ma naf 3,000 euro fi x-xerkem tatu, jow avvanza jtux
ħafna aktar bħal-każ tal-elektrogas, xorta hija l-istess kultura u jiena per darba tkellim fuq meta għamilt kaxxatur biex qed tisma' date nights biex kien kaxxatur fuq nazzjonalisti qed għam isma' gaj. Fhom intom ħxejtu fuq sptar daw ħxew fuq tliet, intom ħbejtu l-flus l-Iżvizzera daw ħbewhom il-Panama. Però 100% huma parti mill-istess kultura. Naqbel miegħek li qabli meta dħalna għall-gvern ta' Muska probabbli kien l-appoġġew tal-korruzzjoni ta' Malta. Però noqgħu attent, noqgħu attenti. Jiena mhux id-daqs tal-korruzzjoni, eh? Jiġifieri aħna saret ħsara enormi fid-dinja fuq Malta, tlifna l-kredibilità, tlifna l-investiment u li tulidna. Ulidna u li tulidna li jibatu il-konsekwenzi ta' diġara, tajjeb, bis-serjetà ġifieri, mhux għax kien hawn il-korruzzjoni, ejja nieħdu il-korruzzjoni li kien hawn l-iskandlu taż-żejt. Li Osfor bajda diġara minnu. Ma għadhom ma dejjem fil-qorti, l-qorti ġifieri, il-kawża li mhix jindaqsek bil-mod, imma fi żmien il-Partit Nazzjonalista ħareġ dal-iskandlu. X'għamel il-Partit Nazzjonalista? Mhux il-Partit Nazzjonalista jew il-Gvern? John Rizzo, l-kummissarju, li kellu il-bajt li jaqbatu investiga. Arresta l-banka l-ministri, tajjeb, u ma kienx hemm biex imexxi minn jaħħom, però minn kellu biex imexxi, ressaqhom il-qorti. Dik id-differenza bejn dak iż-żmien u taf minn kien il-persuna li John Rizzo għażel biex jinvestiga. Investiga mill-bidu sal-aħħar. Għażel l-iktar investigatur li tista' tafda. Taf minnu? Angelo Gaffa. Dik id-differenza, fil-każ ta' daw, ħbejhom, ma resqu l-ħadd 5 snin ta'. Li hija korruzzjoni iktar gravi. Li mhux kol, li mhux il-kol, allura. X'hemm collusions hija. Il-kollox inti fil-pajjiż għaliex għandek id-demokrazija. Għax għandek il-pulizija qassa lill-gvern. Għandek l-AG, l-avukat, għassa l-pulizija u l-gvern. Għandek għandek separation of powers jgħidulhom. Daw x'ġara tal-aħħar snin, raqdu flimkien. U flok għadu għassa biex jiddefenduna aħna l-ċittadini għadu għassa ma' xulxin. Għadu għassa ma' xulxin biex jiddefendu l-xulxin. U biex jaħbu l-affarijiet flimkien. Kemm il-kummissarju mbidel? 5. 5. Tixa dik ukoll u. X'hekk għax ifhimni, m'għandix dubju l-ġara kien, isma, da ma jgħidan, jinkwieta, fimni m'għandihom xtort talaqqas u jitlaq. La ma nistax inressaq mela nitlaq, la ma nistax nagħmel dik u nitlaq. U bat. Għalhekk. Mbagħad sabu ġifieri l-aħħar wieħed, qed tifhem li. Ġifieri, anke l-opinjoni tiegħek tal-aħħar wieħed. U le, ġifieri, jien kumbinazzjoni ċertajt nafu kif fil-klassi miegħi, raġel sew hekk issaqs il-pulizija jgħidulek kemm hu raġel sew, vera ġifieri. Però billi tkun raġel sew ma jfissirx tkun raġel tajjeb biex tkun kummissarju, kummissarju ikollok il-bajt. Jiet ikollok kapaċità tgħidlu lill-Prim Ministru, no inti ndaqalx. No inti li qed naħsbu li hemm Kastiljam daħla. Għas tiġi għalla għattar servizzi segreti, għas għapar kem iġib il-chief of staff miegħek. Daw xaffar jituma. Dak li tikollu, dak il-bajt. Jinnna jidak dal-kommissarju għandu. Eknajt. Jina mis-sija li għamilt miegħu, għal-suratana bdieta waqt press conference għal xie affarijiet li jena moġbuni xu ktibċu ħagġa naqra ħarxar, nasib l-iktar darba li ktibċu ħagġa rrabjata fuq il-PSE u letteralment kwarta wara ċempilli. L-ewel kellna spiex ta' kellna naqra ta' battibek għal-kem nasib jien kont iktar rrabjat minnu meta ċempil. U jena spiex ta' bdejt namel dil-akkuza li jisma, għax ovvjament. Storikament fl-istorja reċenti meta l-pulizija waqfu jagħmlu xogħolhom u kellhom jintervjenu l-ġurnalisti biex jagħmlu xogħol il-pulizija, mit fucking ġurnalist tal-fejn ġurnalist m'għandux is-saħħa tal-istat warajh. Mieta ġurnalist. U mieta ġurnalista sewwa. Qatluha mhux mietet. Biċċruha, qattawha biċċiet. Bli qal.
u bli għal xsibt li kienet et ximot jon os mill-li jarfa l-pis tijaw. Mbatt tħaddidna somma u mit-taħdidat kem jinstama ġenwin dal-bniedem u għalli għalli meta trid niltaqgħu u ħadd l-istedina insomma kif tajri u morna u mort il-tajt u għamilt se jitkellem miegħu spjega l-istorja tiegħu għalli din biċċa xogħol ta' diskandu ta' żejt anka l-kas tal-mistra dak u riteressa u jidher li hemm xi nota x'imkien tal-eġi ta' dak iż-żmien li ma riċeressa. Ġifieri għandi ħafna fiduċa fih. Bider bnidem ġermin, għaxanka aħna minħabba li għedin fil-xol li għedin, ħafna politiċ, u għekik ċemplu l-na, jgħamlu naqra, jiprofaw jgħamlu ħbib maħna, pero tinduna, tintebaħ li daw, tjilabu l-obal naqra politika, tjiruk parti minnu biex preċa. Ma għekin ridun kunu ftidda, l għanet, najċa ċazera fil-komissarju, da għamel pjan, jisu program. Ta' kif se jgħadem ma' snin li ġajin, u għamel ħagġa vera interessanti. Ma' minx il-flus li ġab biex għamel dal-pjan, l-studium bat il-pjan. Għamlu ma l-Unjoni Ewropea, ħalset l-Unjoni Ewropea. Tudi tjun li jissa u liable, accountable, lej l-Unjoni Ewropea biex l-affett li jtiwijat li huma affarijiet radikali fil-korp, irrid jagħmilhom. U għamlhom pubbliċi wkoll biex jien inti u n-nies li qed jisimgħuna jistgħu jidlu fis-sajt jgħidu din mhux kellu jagħmel dil-biċċa xogħol, din għaliex għadu ma minix di. U hemm ħafna affarijiet interessanti. Ġifieri dik ħaġa pożittiva li qed tiġri, għax irrid pereżempju oħra. Ejja ngħidu ta' il-Parlament Malti, il-maġġoranza tal-dis li hemm ġol parlament mhumiex korrotti. Però għalija ma jibbastax li mhux korrotti, ġifieri. Stenna, ġifieri, mhux importanti li ma jkunx korrotti. Huwa importanti, ma dak huwa l-entry fucking level spiex ta' tal-alda jisra u ma ċej. Is-sadik għandek raġun. Hemmhekk irridu morru one step. Illi meta kellhom vot. Naħat għal-gvern, fuq ministri, eccetera, daw, beżaw, ma għalu kolla u gej. Għattifani. U l-lum jiddispjaċi jom, ta' belief min jiddispjaċi jom, għarraġara fi spiċċajna u l-lum jiddispjaċi jom li per eżempju meta fetħu l-kontijiet segreti. U ma waqfu l-lum. Għagġaw xaħat jaxseb ġifiri li daw fetħu l-kontijiet segreti biex ipoġġu il-flus tal-pigibe, tal-pigi tal-tfal jew. Għastik il-ħabta, għastik il-ħabta ma kienu jaħsbu hekk. Le, naħseb. Xaħat jaħsbu, mhux dik il-ħabta qed ngħid. Dik il-ħabta ma ħarġux hekk. Barra minn Malta daw kollha rreżenjaw telqu. Lura ma daw l-ħut li qed tajt inti speċa ma fetħux il-kontijiet. Ma jafu x'iż-żikket jiġri. Għajnihom ħażin. Imma xogħol ħażin. Naqblu. Tipo daw qegħdin hemm biex inti defendu l-interessi tiegħek. U naħseb li llum ħadu l-lezzjoni ta' ħajjithom, però ma tistax tajb li huma għax tista' tajt min jalaqħal u kontra l-korruzzjoni huwa kompliċi. U f'ċertu sens hekk huma kompliċi xi tfisser. Jiġifieri imma il-maġġoranza ta' dawn li hemm illum fil-Parlament waqt li qed nitkellmu mhumiex korrotti. M'hemm xejn dwarhom. Però mhumiex għalija mhumiex magħmulin minn fibra tajba biżejjed biex ikollhom l-ogħla seta' politika fil-pajjiż. Jiena rrid bniedem li tantu morali li meta jara s-ser jiġi biex il-prinċipju jien ma nistax nimmaġna kif immaġna inti sewwa li tant tiġilet għall-punt tal-prinċipju. Qiegħed f'partit u da u xi ħadd fil-partit jien qabad jagħmel xi ħaġa ta' dik ix-xorta. Biex ta' inti torqod minn billej. Qed tifhimni? Imma jiena jien ma noqma' noqgħod żgur, imma jew issa qed ngħidek li bħal tal-lotterija. Kieku nirbaħ il-lotterija nagħti nofshom hemm, però mbagħad meta tirbaħ għax tagħmel. Dik importanti. Naqbel u imma fl-istess ħin. Biex ta' vera hemm dak il-variable suġġettiv tal-bniedem, però għenu forsi naqa marbuta ma l-ideja ta' Ġustin, għalija in-nies li qed imexxu pajjiż. Pajjiż dawnu qegħdin fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż għandhom ikunu li mhux korrotti, għalija biex ta' hija ħaġa raġunata li mhux korrotti, uridu jkunu kompetenti u ikollhom sinsla. Biex dawn huma ħwejjeġ fundamentali għan-nies li qed imexxu. Tinsix li huma prodott ta' sistema edukattiva li konna nitkellmu fuq wkoll. Fej titgħallem tobdi, fej titgħallem toqgħod kwiet. U tiġġagbina. Tiġġagbina, fej titgħallem toqgħod intuż, fej kollok it-teacher tgħidlek perfect silence, mhux silence.
mux għalaqħal ek, għalaqħal ek u zzipjaħ. Taħseb li għatmem l-wokal disċiplina? Taħseb li għatmem l-wokal disċiplina? Disċiplina t-tiġi self-discipline. Kella mħiċ disċiplina. Jek jiena ma namenix, jek jiena musen hu dal-vazu miħaj, għax se taqbadni, u se taħmin li se naqbadi, jiena dik mux, kissa kif toħroġ, mux konċert għamil pipi, nħodu l-ek xorta. Bika, mux disċiplina t-tku, dak mux tijaj. Dak abilità ġon u jfisser xi ħaġa aktar minn dal-madon fi vażuna lih. Forsi ħallitulu n-nanna. Għaliex għandi noħodulu. U disċiplina miegħi nnifsi li ma neħdux. Però taħseb li l-istituzzjoni m'għandha ebda rwol biex tgħallem ukoll id-disċiplina. M'għandekx disċiplina t'miegħija, tgħallem il-disċiplina miegħek innifsek. U li meta inti ma tkunx id-disċiplina miegħek innifsek hemm konsegwenza. Il-konsegwenza hija miegħek innifsek ukoll. Il-konsegwenza. Disċiplina li noqgħod imbeżak, imbiżata fuq il-biża' jew fuq it-teddid, mi disċiplina xejn, anzi. Dawn huwa żball kbir, ġifieri, u turi anke r-riċerka. Li meta inti tfal anke meta jkunu żgħar, toqgħod tagħtihom dar ħafna kastigi. Kull ma tkun qed tagħmel, tallimhom kif jien ma jagħmlux quddiemek biex il-kastig ma jeħdoħx. Mentri jekk inti tiddiskuti magħhom, isma', jien meta kont nagħlem eżempju. Sir, xin sejtu l-ħom, imma miltu. Għeni diskutu għaftit. Mux għamint l-ostra. Għeni ftijemu, meta se tagħmlu? Namlu ġim uħra ġibu, ġim uħra taħseb. Għajli inti, meta għajli inti. Għeni ftijemu ġim uħra. Però d-dinja ma taħdimxek fil-sens. U zgulli taħdimek id-dinja. Le, d-dinja ma taħdimxek jekk innaf, per eżempju, il-wejza l-um ħareġ, ħareġ. Ħareġ il-podcast tal-lejla ħareġ jew. Nofsi ħara. Imma ħiġna, l-lejla għedli ma ġibtux il-podcast, ma meditjajtux. Tajt mustana għedlu. Diħla, namlu għeddiħla. Le, stenna, stenna. Jena naħseb. Għedti simplifikat. Għantik il-tezi. Il-weza, il-weza, xe il-madon fitajdulu. Naħxin zertajt nafu, tajjeb u għdimmijaw. Għandu disċiplina minnu n-nifsu. Taraħ ġifiri, jekk jinduna, mhux dejjem kellu, ma issandu. Taraħ li jekk qed jinduna lid-dawl imur jiftaħ il-van iqandel u taf inti x'jagħmel. Allura ġifieri dak miegħu n-nifsu m'hemmx għalfejn tqgħod tagħtih il-kastigi għax ma xalx id-dawl, qed se jxagħlu d-dawl. Għax irresponsabbli għax hu għandu disċiplina miegħu n-nifsu fuq un-nifsu. Però d-disċiplina inti qed tisħaq li esklusivament id-disċiplina hija mżewġa mal-kastigi. Sewa, issa jien pereżempju mat-tifel tiegħi jiena għandi disċiplina, fis-sens li pereżempju jekk fuq il-platt fight lek naqa' xi xu naqa' tiġiġ, dak tittieklu u jekk jisfidani mhux se tkun ta' alla jeklu għax għatlek kulu għax. Ħajkun hemm spjega. Anzi, lili it-tieni opportunità biex nispjegalu għalfej nixtieq li hu jiekol il-ħaxix u t-tiġiġ. Issa, jekk minħabba l-ormoni feroċi li bħal issandu għaddej f'ġismu pubertà u minn jaf biex tgħid li mmur ħudu f'sormo kien għadha mhux se niklu, ħanaqdu mill-flok, nitfa' fil-kamra, u fil-kamra, nħallih jikkalma u neżerċita d-disċiplina hekk. Għax ma jistax ikun li inti toħroġ fid-dinja mingħajr ma taf il-parametri x'huma, jien naħseb li d-disċiplina ħażina u d-disċiplina li esperjenza pereżempju jien l-iskola u kważi kollox tgħidek li ma nafx għalfej, jiġri inti qed tgħidli. Intuż, imma l-fej bro, intuż, ħanoqgħodu ntriż, ħanoqgħodu gozz. Biex għoret, mbattaj li intuż għax biex meta inti nitelgħu l-kuratur krem tuż oħra jniżlin ma jkun hemmx konfużjoni. Alright, niftehmu. Ma mhux ngħidlek għalfej u tieni daqgħa tariga, qed tifhem? Biex jien naħseb li ċertu sistemi hemm bżonnhom partikolarment jekk ikollok anijiet soċjalisti li jiddependu interament fuq is-sistemi. U
inti bħala bniedem trid tkun taf tinteraġixxi ma' dawk is-sistemi. Naħseb il-problema tinbet meta dik id-disciplina tkun esklusivament imsejsa fuq kastigi, impożizzjoni, eċetera, eċetera. Għalija disciplina mżewġa ma laqgħa spjega, naħseb mhux tajjeb. Ma nafx jiġifieri ma naħsibx tifert jekk kien jibgħat hekk tieħdu. Kiku. Ġifiri l-għu jikont fortunat l-żaw ixtrilek, un bat li għanna l-daw kol. Fim, ġifiri, immur kien immur paċe vila x-sandu t-fajla, għaj. Fim, iċempilli, immur għalie, immurru għalie. Bliktar moċismu. Meta kien f-post fej kien emmed il-droga, għaj, ċempilli għal-isma x-name. Jensibtu, jensibtu biex jgħajli, għadu bħaj pol ħaxi, il-ħaxi ċas biex jgħajli, nieħu. Għatlu isma, għatlu għat attent għaxi għallegali, naturalment. U t-tieni għat attent ċini, ma t-mux t-għu, mux għamin ċiċena għata. Fim, da, u jena kħiġifiri t-sposti. Kek jħux ħaxi ċini? Għalli jgħataw, kull ħat t jħu. Għalli jgħin għamel. Da, kien bum kbir, ta' mux zaħir, ġifiri kien zazuħ. Għatlu, u nispiegħajtu da' użżew ċaffarijiet, għalli illegali, jekk jiġu l-pulizija, inti tkun parti minn din l-istorja, u l-oħra li tista' tkun din ħaxixa mhix tajba, miżjuda, whatever, sintetik, whatever. U mbagħad għaddew 20 minuta reġa' ċempilli għalli jiena ħriġt nimxi. Qatlu waħdek għalli għax ħajn kollha. U mbagħad it-tielet waħda kienet da dejja għalija. Waħdu telaq. Ma kellux ħajra. Ma għal mux għax għatlu jien, dik hija disciplina. Disciplina li ma tiġix, għaraħħa, għara ċej, għaraħħa, għal-tlaq minn hemm ħa niġi issa. Ma disciplina ma nafx fejn tkun despota. Le ma lek qed ngħidlek, trid tkun inti bdejt isemm il-kelma tinnegozja, trid tkun difkul l-imkien ta' kollox anke fil-ħabs. Hija disciplina li inti. Ġifieri, id-disciplina hija l-mod kif inti tħobbli lek innifsek. U li dawn l-affarijiet ma tagħmilhomx. Għax ħafna drabi, in-nies li għamlu l-ħażin, għax ma jħobbux lilhom infushom. Kristu qal: ħobb lil-għajrek bħalek innifsek. Laqas ippretenda da li jien inħobbok iktar minnek innifsek. Ma jippretendix di għax jaf illi aħna ma nistgħux inħobbu iktar minni. Inħobbu li nafusta. Mena kien inħobb li n-nifsi tu, jina tu nista nħobbok li lek. Jek kien inħobb li n-nifsi ten, mela ten nista nħobbok li lek. U ħafna drabi anka fl-isker ma nitalmux kif inħobbu l-ewwel li nafusta. U fuq dik il-naqas saġġezza minnaħa ta' Peppi Azzopardi, ħanaddu għal pawza ħafifa. Ija bro għadna nofstrie. Kemmilna. Ma nafx, kemmilna. Kemmilna. Ma namlux twil iż-żejjed, kemm. Sabiħ twil għal fil-mara. Awi. Fejn konna, mela allura mill-break. Naqbdu mal-ewwel it-tema kemm xejn delikata tal-abort. Inti ovvjament inti pro-life, ma tixtieqx li jkunaw l-abort, li l-abort ikun permess Malta, ma tħarġet il-liġi, mar li jistax mux liġi uħarġet, jħarġet il-repeal. Emendi ta' liġi. Repeal, mux biex t-neħħa il-liġi li teżisti. Inti kont kontra dil-idea, jiena nisħaq li. Minix ċert,
fuqa l-affari u nishtiq nitkellem ma' kemm jista' jkun nies minn kemm li anke fid-dar tagħna peress bl-aħħar darba m'hemm it-tifel il-ħadd flaxija għadna niktbu essays ħieħa fuq labord jiena u bis-sab tajt il-żwieq biex nifmuh naqra iktar spiex ta' x'inha das-suġġett. L-għada mar l-iskola għamel questionnaire ma l-klassi tiegħu u l-klassi ta' maġembu biex ġifiri da' minn jeddu, ġifiri ġust l-ideja tiegħu. U ħareġ li xi 55% ta' tfal kienu favur l-abort. Bitnejn minnhom li kienu wkoll favur l-abort ta' tfal ta' 9 xhur li kienet biex ta' fucking super inkwitanti li fuq is-servi kitbu li tipo kill the babies. Massa forsi na' ek protagonizmu wkoll. Imma li interessanti li mbagħad qatt jagħmel spiex ta' dawn l-isfumaturi jekk humiex kristjani, jekk humiex għatej mill-ġifieri palma taf Marija soċjologa u tipo minar Maja spiex ta' daħal fil-idea tal- biex ħada l-rwol soċjologu u għol. Somma, inti, x'taħseb? Le jien naħseb li l-abortu għaqtil. Fil-fatt, għandi dubju kemm għandna niddiskutuh. Għax, darba minn triklam, illi biex ngħidlek il-verità bżajt noħorġu, ma l-estejt ukoll. Għal minn triklam, li kien hija ċara bank se jiddiskuti. Jekk għandi x'noqtlu x-xjuħ tal-fuq minn 90 sena. Ta' qabel u ta' qabilx, nhar il-ġimgħa xaraba. U kont għamiltu biex noħloq diskussjoni ta' għandek dritt tiddiskuti jekk toqtorx xieħ ta' 90 sena. X'inhi l-korrelazzjoni bejn iż-żewġ ideat? Jiġifieri. U kont se nagħmlu ġifieri biex in-nies jgħidu xaru każa tiddiskuti toqtol xi ħadd ta' 90 sena. Jiġifieri jitkażaw. U qed ngħidilhom allura jekk m'għandniex niddiskutu li noqtlu raġel jew mara ta' 90 sena. Għalfej għandna niddiskutu noqtlu x'baby. Ma dak mhux l-argument li nisma' u anke speċi biex inkunu oġġettivament l-essekament korretti, dak mhux baby, dak fetu. Fejzo, meta fetu, meta jkun fetu. Naf sa' 12 il-ġima, per eżempju. Ma jkunx baby. Sa' 12 il-ġima, ikollu l-qalb. Sa' 6 il-ġima, ikollu l-qalb tħabbat. Dak ma tajdlux baby, ġiviri. Dak jgħidu fetu. Anzjan, jgħidu anzjan, fetu, jgħidu fetu. Le, ġiviri. Uwa bniedem, uwa persona, uwa bniedem. Uwa xaħġa, uwa ħaj. U inti sa' tidħol u toqtlu. Dik il-verità sa' ġustifikali għalfej, jittoqtlu, imma l-fattu li jittoqtlu. U allura jien qed ngħid għandek tiddiskuti kif ma tiddiskutix għax huwa oxxen li toqtol xi ħadd ta' 90 sena għax issa mel żmienu, daqshekk ieħor hija oxxena li tiddiskuti li toqtol baby, li toqtol inti qed tgħidlu fetu jien ngħidlu baby. Għaliex il-mara jgħidu għandha dritt fuq ġisimha. Mela b'dak il-prinċipju id-dritt fuq ġisimha jibqa' sa 9 xhur mhux hekk. Jiġifieri naslu fis-sitwazzjoni. Kif qiegħda f'diversi pajjiżi ta' illi inti tista' sija qabel ma jitwieled toqtlu. Dak taqbel magħha inti? Jew hawn xi ħadd jaqbel magħha din? Le fuq dak ix-xorta ta' abort. Ma min se jiddeċiedi li ma kemm il-kemm ikun bniedem u kemm ma jkunx. Din hawnhekk din hija l-isfumatura li diffiċli spiex ta' wieħed jartikolha xi hija pjuttost opaka. Biex ta' il-liġi għandha tħares li individwu ma joqtolx individwu ieħor, jiġifieri ma noqtlux l-anzjani pereżempju. Il-mistoqsija hi xi kostitwixxi individwu. Issa, per eżempju, darba kelli diskussjoni ma' xi ħadd li hija pro-choice, il-Lavel Malta għalt li ma' individwu ikollu l-ambizzjoni tiegħu, ikollu rabtiet soċjali, ikollu t-tagħmiet, ikollu memorji, ikollu eċetera, eċetera. Ir-risposta tiegħi f'dak il-punt kien allura bnidem ta' 90 sena per eżempju għandu d-dimensja u m'għandux ambizzjonijiet tagħmiet u memorji eċetera. Biex dak nistgħu noqtluh, ovvjament qalt li le. U anke baby meta jitwieled u jkollu ġurnata jew jumej. Jekk toqtlu tmorhomlok il-ħabs. Ġibir ma tagħmel sens di. Sija qabel tista' tidħol u toqtlu. Kif eżatt joħroġ. Dik is-sija wera teħelhomlok il-ħabs. Għamit tafxix. Ma nasabx diċiedu, fim. Ta' disa xhur nasab ikollu ħafna iktar. Mela,
Għana bħan ma nafx. Għan mitlu fuq u nasib l-argument li ħanamel ħajkunu ftit mitlu fin, ma anket niprofa spiex na nixtarru miegħek. Mela, is-sofferenza li hija marbuta maqtil, jekk jiena lilek noqtluk, is-sofferenza li ħaġġarrab int timbet mill-fatt li inti annimal konxja jew kreatura konxja li għandek esperjenza suġġettiva tad-dinja u inti taf li jiena se nimponi it-tmiem ta' dik l-eżistenza suġġettiva u dik hija xi ħaġa krudili ħafna. U għalija dik hija ċarissima li dak u waqtil u dak m'għandux post fis-soċjetà li ngħix fiha jien. Meta fetu jkollu tnax il-ġimgħa għall-argument u moħħu ma jkunx żviluppa bil-mod li s-sa mill-li nifhem il-ftit li nifhem jien fin-neuroloġija ma jkunx żviluppa biżejjed biex u jkun konxju tiegħu innifsu. Allura meta dik il-kreatura jiena ntemmilha ħajjita, il-probabilità hi li mhux se tħoss is-sofferenza li ħad tħoss int kieku noqtluk. Għalhekk nagħmel dik distinzjoni bej inti ma toqtor fetu inti ma toqtorx eċetera. Il-persuna l-oħra tħoss is-sofferenza, inti ma toqtorx, x'mandejx dritt toqtol, sorry. Xi dritt għandna aħna noqtlu jiġifieri għax jgħidu għax il-mara. Għax favur il-mara, jiena kontra l-abort, propju għax favur il-mara. Għax qed niddefendi 20 miljun mara illi kull sena ma jħallhomx jitwildu. Għalhekk jiena favur il-mara, għalhekk jiena kontra l-abort. Kontra l-abort, għaliex għalija dik il-persuna m'għandekx dritt le illi ma tħallix titwieret, x'min fejn ġibuh dal-dritt li ma jħanajde. Jiena liberali ħafna, u ġifirissa se jibdew jgħidu dil-biċċa li jiena konservativa, tantx impressjonawni dal-affarijiet. Imma biex nispjegalek li jiena ħaddimt inti ta' 20 sena ilu, meta għamilt l-ewwel programm fuq il-familja, kelli persuna gay ġo programm fuq il-familja biex jgħid da' familja. Għax kemm irċevejt Santi u Teddit u ma ngħidlekx il-PBS. Ħalija ħelwa dik Santi u Teddit. Le għax tax ikun hemm Santi biex jitolbu għalik ħadd ikkonverti. U Teddit ċaru kansa. Ma jimpurtax, imma u nifhimha dak iż-żmien, jiġifieri ġa kont qed ngħid, fimt? U jien iġġieliet biex pereżempju il-komunità LGBTIQ ikollhom id-dritt li jiżżewġu u jkollhom id-dritt li jkollhom it-tfal jew kellha li jadottaw. Li jkollhom id-dritt li jesprimu ruħhom, li jkollhom id-dritt, mhux li jkollhom id-dritt, id-dritt ġa kien għandhom, nirrikonoxxuh. Tajjeb, sewwa. Allura jien kif nista' issa f'daqqa waħda lil dak il-gej li se jitwielet noqtlu. Jiġifieri dawn id-drittijiet kollha, lasa tinħallih iħossu. Jiġifieri jiġġieliet biex tiżżewweġ. Għax hekk għandek dritt. Però mbagħad tippretendini ma niġġieliex biex titwielet. Ta' x'affarijiet huma. Jien niġġieled biex titwieled biex imbagħad ikollok id-dritt li titkellem, ikollok id-dritt li tiżewweġ u dritt li tat-tot tat-tfal. Daw dik il-biċċa jaqbżuha. U jgħidu tista' toqtlu. Ma tarax, tarax. Jiġifieri inti għalik il-potenzjal ta' ħajja huwa l-ekwivalenti għal ħajja. Eżatt. L-unika mod kif nista' nifhem illi inti tista' toqtlu, biex ngħidu hekk, jiena lija qed ilu ġustifikat biss meta inti qed tiddefendi ħajtek jew ħajja xi ħadd miegħek. Jiġifieri jekk inti tiġi b'rivolver u se tisparali u toqtolni jew toqtol it-tifel ħajjat miegħek. Jiena hemmhekk għandi dritt noqtlok biex ma toqtolnix. Tajjeb, issa, fil-każ tal-om illi għandha l-baby illi qed jeddilha ħajjita, hemmhekk jiena nemmen illi l-om għandha dritt tiddefendi ruha. U fil-fatt Malta minkejja li m'għandniex abort f'dawn l-aħħar 10 snin ma mitiċ om waħda. Imma taf għalfej. Għalfej. Għax il-tobba u jinġi tkellem ta' di. It-tobba
jamlu labor, aw Malta jamlu labor. Nessenna, mux jamlu labor, ħan jxamlu. Jienu biex il-baby ma jizviluppax, intu għal-baby. Mux jek jamlu jkollom, mela jek għandak il-baby, il-ġol-mara, illi jett jeddila ħajjita, u da għandu 12 il-ġimgħa, u 13 il-ġimgħa, jiġifieri jek toħorġu m'għandux ċans li jgħix, żgur, it-tobba jħorġuh. Alla forja mhux se jgħix. Però dak ma ngħidlu xabor, dak ngħidlu defense, issa tieni ċans. Jekk ma jħorġux, tmut l-om. Tlet minuti wara jmut il-baby. L-istess jiġifieri. Almenu salvajt il-baby. Ma teknikament naħseb jiġifieri l-inkwiet li kellhom daw it-tobba li kellimt. Min kelli xorta jagħmlu għad il-ħaġa. It-tobba li jridu l-abort, jridu l-abort ukoll, għax huwa negozju. Ma segon biex nagħmlu għaxa biex niftħu l-clinics, fejn biex dal-verità wkoll. Imma negozju li noqtlu. It-tobba li qed jagħmlu din ix-xorta ta' dak huwa abort spiex ta' qed tabort il-missjoni tal-ħlas. Huma hemm minnhom li argumentaw, hemm minnhom li argumentaw li isma' jiena dil-ħaġa għalfej il-liġi tal-pajjiż m'għandix tipproteġini milli għadha petada jiġi xi ħadd u jgħid li isma' inti qed taqta' abort u inti tista' spiex ta' titħarr. Żlaw l ħara xar snin hekk ġara u ma kien hemm ħadd li bdella l-qorti għax hija ħaġa normali. Allura fej ma tappoġġa emenda fej li tajt isma' m'għandix bżonn fil-verità għax għax il-tobba u l-professuri hekk jagħmlu f'kull ċirkostanza mhux fit-tmerid biss. Ikollhom jażlu. Xikultant? Ma jekk għadha petada jitfaċċa kummissarju tal-pulizija li jkun naqra Kristjan Drakonjan. U jgħid isma' din liġi ħanem forza daqshekk sar dil-ħaġa. U m'hemm xejn li jħarishom daw it-tobba. Biex ma taħsibx li l-liġi għandha tipproteġihom? Jiena naħseb li l-liġi tħarishom li daw it-tobba, m'għandhomx problema. Din hija skuża biex inti tkun tista' toqtlu l-baby, mhux għax ikun ta' periklu. Tal-mew tal-mara tista' toqtlu ġast għax għandek il-mara għandha dritt fuq ġisima. As if dak il-baby huwa ġisima. L-Ingilterra palissa hemm di Megan. Megan jisima di l-prinċipessa. Okay. Ma diex ma issa. U hija somma il-mara tal-mara. Però ħanajtlek il-baby mill-ewwel xahar taf xejdulu Royal Baby. Ma jidhrux Royal Fetus. Jidulu Royal Baby. Mela l-Ingilterra, mura jidilom noqtlu dal-baby issa. Imma bat il-miljoni l-oħra. Familja reali tajtu kolli għanna l-reġina bat al-mulej. Iva. Bix ta' ma jistax naqbel maħħom sempliċi. Lele ma bix nejda xipokrazija jedi. Nuġi filali xir babies. Mux koll għandhom ukunu Royal Baby, sorry. Għalfej għandu noqtol dat-trabi. Per esempio, inti, mur barra minn Malta, fejn hemm labor. Per tfal Down syndrome, ma tarax illu. Għax daw jgħakun hemm test, jgħidru daw jgħak iżir abort. Sewwa diġi veri. Meta tibda tilab ma daw l-affarijiet, u meta tibda tajt li għandek dritt, u ma tibdew ġejjin affarijiet oħra ġifieri, jekk nibdew niskopru minn qabel li pereżempju dat-tifel se jkun jew tifla se tkun kriminal, ha, jsibu din il-ġin. U ma tibda jkollna ċans ukoll noqtlu qabel ma titwieled. U jekk forsi wkoll taf kif inkunu rridu niddisinjaw aħna l-baby. Li naħseb daqtisse. Ija, ma lekk ġifiri ma bil-mod il-mod, jekk ma noqdux attenti, se nispiċċaw ġifiri, niznaturaw it-tmeritu ġifiri, u jisiru ħafna abbużi mbagħad, hux vera. Jisiru ħafna abbużi. Jiena ġifiri, naħseb li aħna jekk għandna pajjiż illi għandna biex niftaħru li l-abort aħna ma nirrikonoxxux li għandu jkun legali. U kif tirrikonċilja dil-ħaġa li il-pija tal-punent, u ħafna mill-punent, raġuna li aħjar il-mara jkollha l-fakultà tal-abort u aħna nibqgħu nisqu li le. Kif il-maġġoranza mhux dejjem għandha raġun. Sorry. Il-maġġoranza ta' nies irridu jsalbu l-Kristu. U salbuh fil-fatt. Imma llum nafu li ma kellhomx raġun. Tar-raġel li ġi prit kalim ħabba, li ġi għajdinna, hopp li l-minju bodok, u għax għalek salbuħ. Il-maġġoranza salbitu, imma sewwa dik, il-maġġoranza tellaw il-Hitler. Għax namlu issa?
il-maġġoranza. Ti tirrispetta? Mhux mudejjem għandha raġuni. Lele, u naqbel l-speċjal maġġoranza kważi qatt m'għandha raġuni naħseb. Kif sħaqt fil-bidu ġifieri għadni qed nipprova naqdu dan il-sib. Ovvjament hemm element ta' nuqqas ta' demokrazija fl-aċċess għax bħal ma nafu għaw ħafna għaw ħafna. Biex għaw numru ta' nisa li minkejja l-abort mhux aċċessibbli Malta biex ta' jaċċeduh billi jisifru ġo pajjiżi fej jistgħu wetqu. Tħoss li hemm speċjal xi xorta ta' nuqqas ta' ugwaljanza fl-opportunità naqa goffa li biex ta' Għandu xikun hemm ugwaljanza fil-qtil, x'affarijiet daw. Iżda qed tgħidli mhux kulħadd għandu d-dritt joqtol, mhux sew ta' dak li hu senjur jista' jmur joqtol barra għax tista' toqtol hemm. Tifhem huwa Malta għandu jkollha l-ugwaljanza. Ma tarax, ħares. Għal ħares naddottaw di pereżempju fuq l-abbuż tat-tfal, ġifier hemm ċertu pajjiżi li ta' 12-il sena, it-tfal ikun jistgħu morru. No, ma jokun pajjiżi pjuttost permettivi. Sorry, imma allura issa lejn dak il-punti għaj, dak xorta jinalija u fil-fatt di tirrikonoxxih, per eżempju, id-dinja, dak ukoll qed jikser il-liġi. X'affarijiet daw, għax inkella se jkollna n-nies imorru kif kellna jabbużaw. Jiena smajt ħafna aneddoti ġifieri fil- fil-ħin tiegħi nipprova nifhem dan is-suġġett inkredibilment delikat. Ukoll pereżempju affari li konna li spiex ta' huwa aħjar li tifel li se jitwieled ġo ċirkostanza familjali jibsa fejda sofri għal binnaf miglek tabbuż or whatever. Biex ta' u aħjar li tabortih u ma taddeħx minn dak il-kalvarju. U kelli u b'konsegwenza tkellimt ma' xi wħud li spiex ta' għaddew minn dak tip ta' tiġrib familjari. U kien hemm min qalli le, għandna spiex ta' jiena nixtieq li speċa minkejja li kelli tfulija u żożija mnejka għallum il-ġurnata jena raġel għandi t-talenti tiegħi, għandi l-ambizzjoni tiegħi u mnalla. Biex fuck it, man, tafatni l-istatut il-ma, jena rajt kif fendejt u l-lum jietaw. Fil-verità ma kienx hemm ħadd ma qalli li nippreferi stra kieku m'għaddejx minnu dal-kalvarju ħadd. Però mbagħad naf stejjer oħrajn fej pereżempju. Jien naf men, perdi naf storja partikolari fej l-om spiċċat għannamlet suicidju t-tifla u kol, t-tifel metodi, kienu spiċċat familja traġedja. Bħal dil-mara, jista jkun li kiku tajni għal-opportunita tal-abort, spiċċat abortit, tajni għal-fakultajiet biex tkunu maħjar. Mbagħad kellha tfal u b'konsegwenza ma jkunx ikun hemm din is-sofferenza kollha li ġarbet familja sija. Min issa niġġud, jiena mbagħad jiġifieri min jagħmel abort mhux se niġġudika ħjiena, ma niġġudika l ħadd. Mhux se niġġudika l mara u ċirkostanza, però għal dik l-eċċezzjoni jien ma nagħmilx ir-regola. Jiġifieri min issa niġġudika ma naqbilix laqqas li ta' bella bordi ma' minn jien biex noqgħod ngħidilha maddit minn dal-sofferenzi kollha. Eħle di fidi eventualment ma mlitx abort sempliċement għamlet. Ma kieku għamlet jiġifieri, mhux se nkun jien li nitfa' l-ewwel ġebla, assolutament. Ġifieri daw il-ċirkostanzi ma m'għandhomx ifissru li jiena li l-pajjiż għandu jgħid okej. Għax inti jiena mhux il-liġi tinteressani il-messaġġ li tibat, meta tajt, it's okay. It's okay. Mbagħad oħra, insaqsu, għalli ma raġuni ta' għamel abort. Għax mbagħad jiġifieri daw għax mietet u daw da. Mbagħad għax jiena għandi depression. Għax jiena I cannot handle jiena għaddejt kors università. Daw ma raġuni għax barra minn Malta huma, dawn huma raġunijiet għalfejn tagħmel abort.
Fejza naqtaw linja. Ġifiri mbagħad, jista' jkun li tagħmel abort għax taqt tifel flok tifla. Min se jżommok, l-Indja hekk jagħmlu. Miljuni joqtlu. Joqtluhom għax huma nisa, dejjem ikunu nisa. Ġifieri bniet. Ma sebbik ġist fundamentalment il-kultura mnejka spiċċa. Mhux hekk imma fimni. Ma Malta ma ħiex hekk. Joqtlu għalhekk li għandna. Iva ma qed ir-raġunijiet mela għalfejn għandu jkun hemm l-abort. Le, jista' jkun hemm ħafna, pereżempju jista' jkun hemm xorta ta' mara spiċċajna ġlidna u raġuni għalfejn tagħmel abort għandha baby se jkollha baby minn tiegħi. Isnej li l-itnejn li aħna nafu li pereżempju l-faqar żdied fil-pajjiż biex ta' u biex trabbit. Għalġi tipot il-responsabilta eccezjonali u il-finanzi majla u xu l-ħin mandek, xu forse mandek ġenituri li jgħinuk u speċta dil-mara u b'konsegwenza t-tarbija u koll ħaj ġarbu kalvarju straordinarju ma jistax ikun li di speċta mhux il-ħin tagħha li jkollha t-tarbija li dan il-mument għalli għalli jkun li kolla tarbija u tkun om siewja jasal il-qoddim mhux issa. Dan l-argument tiegħek jirreġi wkoll jekk tat-tifel kollu sena. Għax bil-problemi bil-faqar li qed issemmi u hekk jiena ma jistax ikolli da u noqtlu ġifieri. Le, evidenta, ovvjament li le, l-affarijiet tkun preemptive, l-affarijiet tkun... Preemptive, ma dak il-punt jaku dan, inti il-baby, ġoza, il-mami, mhux qed tara bniedem. Ta' sena ma tix toqtlu, imma ta' kun jgħadem ġew, u da' biex toqtlu. Ġifiri, apparti li 17 il-ġimgħa jgħadu l-pinnar jgħu mamma twara, biex joqtlu, ġifiri, jgħadu ġifiri, għattaw jgħorġu bieċċietta ġifiri. Le, ovvjament, għalija l dik dal-punt li għamil tint, u għam zewweċ ħafna mal-idea tal-consciousness li tifel ta' għan, ovvjament, u orientat fil-dinja, għandu identità, eccetera, eccetera, ħatoqtlu, tipo, għat krudila ħafna. Minix 100% konvint li fetu ta' 12 il-ġimgħa għandu dik ix-xorta ta' kuxjenza li ju sej bati l-istess li mbati jien jew int jew tifel ta' sena jekk ittemm dik il-ħajja. Imma ma tkunx fottejtlu anke l-fatt li hu kien potenzjal li jsir dak it-tifel ta' sena bil-qbad tu ddeċidejt li toqtlu. Jow dik orrajt iġifieri, dik niddeċidu aħna. Għax danna żgur għandu potenzjal jitwieled. Aħna niddeċidu li ma jitwieledx. Min aħna biex niddeċidu li dak ma jitwieledx. Meta nibdew nagħmlu dawn l-affarijiet, nibdew niddeċidu ħafna affarijiet oħra, ġifieri. Nibdew niddisinjaw in-nies u l-babies u l-min noqtlu l-min ma noqtlux u l-min inħallu ħaj. Ġifieri mal-repeal ta' Marlene, inti għalik non-negotiable, non. Ir-repeal ta' Marlene taf xi fisseru. Li tista' tagħmel abort meta trid u għal xi trid. Jekk ma jkunx hemm liġi, imma ovvjament jekk qed tagħmel repeal. Jekk qed tagħmel repeal. Neħħiet daw iż-żewġ il-klawt li jeta' fil-fatt nikkawżani. Ma mbagħad ikun hemm struttura legali oħra li tiġi sostitwixxi. Ma rajtix dik fil-liġi jiena. Le, ma naħsibx li għamlet ma naħseb hija ħaġa raġunata le fid-demokrazija nassu. Issa ftit il-betgħu qalet aħna se neħu di biex l-abort isir biss sal-ewwel tleġġe. Naxir ġimgħa isir għal dawn ir-raġun seta' tagħmlitha fil-liġi mhux qedem. Just tajred dawk. Għasab Marlin li smajta tisħaq li ma tridx li dawn in-nisa jiġu trattati ta' kriminali minkejja li jidhir li f'Malta xorta jsir l-abord bil-pidm li jsir numru pjuttost rampanti ma nafx ta' m'hemm ħadd il-ħabs, m'hemm ħadd il-ħabs f'daw l-aħħar, mhux f'daw l-aħħar f'snin. Ġifieri min ngħidlek minn l-aħħar 50 sena. Eħu daw t-fajl. Ma mar il-ħabt, ħatt il-ħabs, ta? Eħe. U jina da. U jina. ċiju? Le, ma marriċ il-ħabs. Kienet, il-buħlet suspended sentence, ma marriċ il-ħabs. Imma jina, u ma t-jajdu, mux blom, ma t-murx il-ħabs.
ċaħdi għajdu. U anka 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 jem għandix problema li, mux għandix problema. Jena ti fucking zgur ma tix l-ħabs. U bad dam. Mandux kun hemm liġi jekk li tiżgura li daw ma jmorrux il-ħabs li l-ħaġa tiġi dekriminalizzata. Għax saħħa xorta qed tiġri din il-ħaġa. Tista' jkollok konsegwenza, mhux bil-fors tkun il-ħabs, hemm liġi. Il-liġi għandha tiġri. X'taħseb għandha tkun il-konsegwenza kieku? Community work jekk trid. Allora mhux isu spex ta'. Ma taħsibx li dan ikun kompromess feliċi kieku. Mhux hekk qed tgħid. Le naf li mhux hekk qed tgħid, imma kieku qed tinnegozja ma' Marlin. Ġifieri ma jkun hemm konsegwenza. Il-punt mhux għax qed imur il-ħabs jew mhux il-ħabs. Il-punt hu li aħna nibgħatu messaġġ. Isma it's okay. Nistgħu noqtlu, niddeċidu aħna raġunijiet u naqbdu. U noqtlu, ħaġa l-mara għandha dritt fuq ġisimha. Pro-choice. Ekka pro-choice u choice ta' tarbija. Dik mi se jiddefendija. Jiena ħoss li aħna. Ma il-mara m'għandha choice ta' xejn, ġifieri. Le m'għandha choice ta' xejn, ġifieri. M'għandix choice il-mara. X'ġifieri, x'choice li tikolla, mela x'choice ġifieri. Il-mara m'għandix choice jekk twassalx il-baby għall-ħlas jew le. Naqblu. Oġġettivament m'għandix ħas la di trid tagħmela. Spiex allura. Imma ġifieri jekk dan il-baby twielet sitt xhur wara u jitfgħu ġo inkubatur. M'għandux il-kuxjeda u l-awareness li huwa tista' toqtlu ġo inkubatur. Le, jiena kifatek m'għandix ir-responsabilità. Ovvjament fl-inkubatur mara hija ovvjament xaġa krudila. Jiena tipo as fucking darba għandna l-għess ta' karozza għattusa biżball, ġifieri nistgħu biżball u kelli noqtola. Mtija daqqa ta' tibi, issa di għattusa, men, kelli mtija daqqa ta' tibi mtal-ħadid. Bukol għal-maddo fi d-dom t-noħlom bi, għasab wara baby. Jena ġifiri fil-mira u kol, jena niddefendi ħafna l-annimali. Ġifiri, importanti niddefendi l-annimali, għax jena li jgħal l-annimali. L-annimali u maħbib tijaj. U jena, per eżempju, ma nikolx il-ħbib. Però ma fil-natura l-għalli għanna niklu l-annimali, spiċta. Jina ma nemmix, dakka zviluppaw, jina ma nemmix li ħna karnivoli u jini li ma nafx kemm il-sena, 35 sena. Aħna omnivori, le? Omnivori pal. Ġifieri, allura jiena qed niddefend. Primates are omnivori, tiċċekja waħda isna. Allura aħna jiena niddefendi l-annimali tant, illi ma nikolhomx semmur u ma niddefendix bniedem persuna. Alright, mela, apparti li interessantament, dal-axħar. U di t-tikwa ta' għanħanajt l-ak l-Ingriterra, u ta' mort l-Ingriterra, u dal-axħar għamlet li ġa surprise il-mara, Mendi. Mort l-Ingriterra, jien meta kont mort fil-Zinil Antik, kien ikun hemm dan il-bniedem għaw f'ir, kien ikun hemm mu, bil-plattina għaw, u kullħat tiħ. U bat indunaw li l-aħjar ikollok baby. U kienu jgħaddu n-nies, fimt, jaraw il-baby, please, insomma, u jituħ il-flus biex jituħ l-dil-mara jituħ il-flus biex titma l-baby. Biex jitħasruwa iktar. Biex jitħasruwa iktar. L-aħħar li mort, ta' x'kellhom? Kelb. Indunaw illi b'kelb kienu iktar qed jiġbru mill-li bil-baby. X'tajlek di? Ma soċjopatiku trid tkun għandha bien. X'inhu? Biex tħares lej kelb u tgħid niffansja aktar minn baby. Le, mhux ma kellhomx il-baby u l-kelb. Le, naf. It-tielet verżjoni llum hekk tmur ħafna minnhom feed the dog. Għamluha għax indunaw kif qed ngħidlek. Ma żgur li għalhekk jew inti ħanajt hawn Malta. Jerqu l-immigranti. Jquma ta' 2%. Naħqru. L-istar, da minna protest, kelp ġifiri da, minna protesta, a minna monument. Ta' dil-kelp, għaw ta' dil-kelba li mietet, niftakar jina mordik il-protesta, jim mordik il-protesta, kiena protesta kbira ta' sliema, ma' nafx tiftakar jiex, kelli poster differenti, u l-fenek. Dak se namlu l-monument il-fenek. Għax kif joqtlu l-fenek ħanajdlek. Atroċi, ġifiri, id-daqqġu l-koston u li jtuħ. Da minn id-diġieda li kelb le u fenek okej.
Nasib l-evoluzzjoni u kif negozjajna l-ġraj evoluzzjonari. Ċina jikrotat, eżaw, kaj għalik? Le, ma għamux evoluzzjoni u kol dal-jett għajtint? Le, ma għal-pala taħħom, speċta, fil-sens li natura tanti, natura fijan fisa tanti krudili fijan fisa, ġviri kif naftara serp li jow l-orkaz. L-orkaz kif jittormentaw il-sil, ma nafxinu sil bil-malda, għanna joħorġuħ barra, jibdew jilabu tennis, biex ta' emm element ħafniktar krudili mill-fni. Il-ħan vil, dit-twilet podġeġo confinement, ma jitċaqlax biex inti tikol il-vil. Ġifir daw, l għonet jitwildu biex tikolom, biex affari da, għasandob l-element intrinsiku taħħom li jiexu. Umbat ġifiri biex taċċar ridu għom, ġifiri delikates, allora ridu għom. Naħru għom iktar ġifiri. Jena kont vegetarian, għax rajt il-poezija jisima il-barri. Għad rajt. Jiddeskrivi il-barri diħel għal-qatla. U kienet ħaġa tajba li ma konni studejni għal-iskola. Għax l-iskola tal-mek toboda l-poezija. Kont rajta apparti. Fluenza t-neħafna dik il-poezija. Il-poezija għatma stra. Għatma familjar zaħt ruħi maħħa. Tiġ għandi poezija naqra ħiri. Ma nafx jek toġobni xem, ma nafx jek toġobni xem. Bix noġob li, jek trit? Għar, dajn tik il-market lana. Fil-kas editja. Le, le, x editja l-stra. Bix fidejk l-affari. Għansibu. Mena. Fil-qosor, Pep. Ok. Konkludi. Dina, klipta meta, kienem l-immigranti, insomma, kienu ġew arrestati, kienem minnom li, eccetera, insomma. Għaxa għajn ġifiri nħarżu leja unajdu mux supposti protesta u daw. U kripta fizmien li talajt. Ok. Talajt. Kieku Kristu jiġi fostna, illum lanqas biex narfuħ. U ma l-immigranti ħutu, zgur li aħna nsakruħ. Kieku kien hemm jibda l-Kalvarju, u hemm Ġesu jibda jibati. E kif jara u jifhem sewwa, kif ta' żibel it-trattati. U msakkar ħares lejna u jarana f'dik il-festa kieku żgur jiġbu l-kotra minn hemm ġew jibda protesta. Imbagħad jaslu l-pulizija, imbagħad jaslu s-suldati, jarrestawh iresquh il-qorti u hemmhekk isibu ħati. U fil-ħabs niżżawlu kollox. Ta' fuq beda jistaqsih. Ġesu għarwin b'rasu baxxuta ta' x'kemm dew jitnejku bih. U mbagħad niżlu bih isfel. F'Division 6, f'ċella sakruħ, u għarwin minn vesta frasu, fuq is-siġġu dawn, rabtuħ. U Ġesu ħaduħ f'kamra oħra. Kienu għadhom mhux jarfuħ, u hemmhekk libsulu ħarqa, u mas-sodda dawn salbuħ. Kont il-ħabs ġejtu żuruni, kont għarwin ġejtu tlibsuni, kont bilad ġejtu tisquni, kont barrani il-qajtuni. Għax tassew ngħidilkom eżisti għaj. Kull ma tagħmlu ma' ħaddieħor tkun ukoll qed tagħmluh miegħi. U mill-ħabs m'huriex triqaqa. U wara tindunax minnu. Jaf jaqdik xi wieħed isfed. Iwa, dak Ġesu. Bla dubju tissottolinja spiex ta' l-ipokrezija li bija nirrelataw. Ma l-kresjan mux kolla. Sa' moġ bitek xaq taħħa ta' di. Le, ma naħx xin. Asmetan għannek jena għazab għu. Mela, ħaddu issa l-parti li qabel. Mela, qabel di l-parti konna għedu għa. L-antitesi ta' xarabank. Dik is-sabtajt u il-titlu għa il-quick fire round. Pero, peress li għawint naħseb millu minn qoddim, ħanamdu għa fil-qosor. Fil-qosor. Tajt. U fil-qosor hija miġjuba lilkom mill-Free Hour u l-ħabib tiegħi Zek, x'għandna Zek. Mela, dan żommuhom kemm jista' jkun konċiżi. Fil-qosor. Eżatt.
Peppi wara xaraban kull nar ta' ġimgħa fil-għaxija, x'inhu jagħmel? Illum ġifieri. Le, qabel kellek speċjal dal-impenn li kull nar ta' ġimgħa fil-għaxija tkun qed tagħmel xaraban. Nimmaġna li ma ċandek dal-impenn. X'qed tagħmel issa ġifieri. X'qed tagħmel eħe. Nara x'qed jagħmlu nara programmi minn flok xaraban. X'etar sera tal-għon? Nara sera tal-għon. Joġbok. Nara awla ija, mpruvja ħafna sera tal-għon. Ejja, tjib. Għalija għandu ftit toilet humor u pasta zaħti li dejquni. Imma pala program, għamman improvement dwir. Naħ, jina rajt l-improvement, partikolarment kienem dak l-episodju, kienem u jeddak il-rever li għamman il-podcast. Le, ktar gustus minn Joe Rogan. Mela, Mela, inti miljonarju? Le, jenna neħx bil-paga. Ma fakin xarba kien daħal xeba kex biex. Tipo dawk ekonu oġġettivi. Tipo kell dawk reklami ma kienux fakin jifqu. Ismani, biex tagħmel program ta' television u ti tikkover waħdan u trid ħafna flus. Bekka nagħmel podcast. Eżatt, eżatt. Ġifieri ta' apprezza li hekk hawn xi ħadd. Sar miljonarju. Jom qar sar senjur ta' jien ngħidlek illi television ifallik. Literalment, għax tant għandu bżonn apparat u nies. Illi Malta tant iżgħira u reklami tant huma irħas compared ma' barra, illi ma tistax tagħmel li aħseb wara kemm isir miljonarju. U fuq ir-reklami jekk trid tirreklama f'dak podcast sales ġom għal hija dot hemm tiegħek ikellem konġulin u ma nar ħas mhux ħażin. Iktar value for money mill-ħas. Mela, l-istrina l-ikbar sodisfazzjon tiegħek. Mhux l-ikbar wieħed mis-sodisfazzjoni tiegħek kif bdiet b'ċikka u ħaġa li kompliet u llum il-ġurnata nħossni hekk, speċi kuntent li jeda f'idej il-presidenza. U li allura jenaf li bija u minajri din tkompli. Timxi xorta. Kiku tista tmur l-ura fi zmin ħaġa wahda li tbiddel fajtek dil-bonki tibba weja bro naħk li xie u di. Xie? Li kiku għallok bidli. Maxin taħt li ktibon kli xie. Strawnax, vera s-sar. Le, le, ek, eċ naf li mandekx mikrofon, stan abbuza. Mela, kiku tista tmur l-ura fi zmin? Ħaġa waħda li tbiddel f'ħajtek. Li ma nqox ninkwieta fuq in-nejk. Fuq is-seks? Fuq in-nejk, le mhux fuq is-seks. Fuq is-seks. Le mhux fuq is-seks. Metlekx fuq is-seks. Fuq in-nejk ġifieri in-nejk ġifieri ċuċati. Il-frivolità min jaf kemm hemm minn żmien qed ninkwieta fuq iċ-ċuċati. L-iktar ħaġa tan-nejk li tista' tiġik bħalissa li l-inkwetajt fuq. Oh, ġifieri pereżempju xarabank naqqas l-udjenza fis-servej. So? Meta tara kemm hawn iktar dbatija u kemm suppost aħna napprezzaw. Dawma kollha ċuċati. Ktieb wieħed li għandek li kulħadd għandu jaqra. Amusing ourselves to death. Tagħmel għandha. Madonna ma nistax niftakar x'ek. Ċekja waħda. Iċċekkja li dam. Interessanti hu meta għax hu jiċċellenġjani ħafna. Fil-programmi li jien għamilt jiċċellenġjani ħafna xhu da li qed jgħid jiġifieri. Il-postman jismu eżatt postman. Neil Postman. Neil Postman, interessanti. Għax jiċċellenġjak bliema mod. Jiċċellenġjani fis-sens li iżomni on edge ta' kif għax ifhimni aħna l-programmi li nagħmlu għalkemm nipprovu nkunu etiċi eċetera, għandhom skop li jarawku. U li tkun entertaining. Sa, mek fejja ta' tal-linja u dejjem ikollok dik id-dilemma. Nasumi li. Ġifieri hemm argument profond u għaddej fehmt imma boring. Waqfu jew tħallih. Per eżempju. Insomma, ma ftuħix. Ħajra l-politika għandek. Iva. Ija. Iva. Imma l-mara. Tijaj mendi, miex konvinta minna. Kiku konvinta nħol fil-politika. U ma minn toħroċ kiku? Jiena dejjem noħroċ ma minn ikun minn taħt. Naturalment, jekk ikollu l-prinċipi li jkolli jien. U f'dal każ, kiku noħroċ mal-Partit Nazzjonalista. Għax għandu bżonn. Naħseb għandu bżonn najnuna ta' ħafna nies. Katijak u ta' ħafna nies. Hemm bżonn li jkollna
mhux għax li problema, mhux oppożizzjoni b'saħħitha. Għandi bżonn oppożizzjoni b'saħħitha, għandna bżonn gvern alternattiv. Ġifieri li jkun hemm partit li mhu li jkun lest biex ikun fil-gvern. U il-Partit Nazzjonalista kif tara palessa lest ikun fil-gvern jew? Mela, il-Partit Nazzjonalista qed joħroġ bi proposti interessanti u anke radikali u narhom pożittivi. Però mhux qed jifhem ħaġa. Li sakemm in-nies ikunu konvinti illi Bernard Grech jista' jsir Prim Ministru, ħadd ma tetikas x'qed jgħidu. Għax inti ma tistax fil-politika twieqa affarijiet tajbin u tgħid li se tkun tajjeb, jekk ma nemminx li inti se tkun f'dik il-pożizzjoni biex tagħmel dawk il-proposti, mela qed jaqbżu punt importanti. L-ewwel ma jridu jagħmlu huwa li jikkonvinċu n-nies jivvutawhom. Dik la tiġri bil-medja, la tiġri billi qod jitkellem u jintaqa' mal-korpi kostitwiti, la tiġri bil-diskorsi kbar fil-Parlament, dik tiġri billi tmur għand in-nies. Familja. Hemmhekk tibda tibdilhom. U għand il-provi. Alfred Sant rebaħ l-elezzjoni billi għażlu 10,000 familja u marru għandhom. L-ewwel mar George Vella, bat mar George l-ieħor, George Abela, u mbagħad marru. U bil-mod il-mod spiċċaw rebħu l-Fenek Adami. Joseph Muscat. Taħseb li Joseph Muscat għamil neħ Prim Ministru għax qatt jaġri fejn iwedna l-affarijiet, day one beda jiltaqa' man-nies. Individwalment. Jiġifieri dik il-persuna ntaqgħet miegħek u jien issa sirt nafek. Issa tirrikonoxxini. Għamel 4 snin jiltaqa' man-nies, ma' eluf ta' nies. U għalhekk rabaħ b'dik ir-rebħa li għamel. Mela, ħanek konkludu. Ġalla darba semmejtu Joseph Muscat. X'inhi l-analiżi tiegħek? Joseph Muscat huwa il-persuna li kieku kelli ngħid, il-persuna li daħħal il-libertajiet ċivili f'Malta. U li naqqas ħafna dbatija. U ta' nies li mistna niskużaw ruhom kemm ġalnihom ibatu. Qabel ma kellna lil Joseph Muscat. Imbagħad imma fl-istess ngħid dak kellu dawk il-voti kollha favur tiegħu. Għaliex kien hawn dal-ħmieġ u dal-korruzzjoni u dat-tixħim. U għaliex tilna. Bħala stat qed ngħid issa lil Defni Caruana Galizja. Qed ngħid qtilna lil Defni Caruana Galizja x'nemmel li l-istat qatel lil Defni Caruana Galizja. Għaliex jekk tara x-xhieda ta' Tewma, jajtek biex da jajt. Għaluli biex nsib nis biex juqtluwa u jtajruwa. Imbat, jinġa konsibt nis, imbat f'daqqa wahda tħabret li sessir elezzjoni. L-allegat mandat, jajt Tewma, ċempillu u għallu, waqqaf kollox. Tagħmel xejja lissa. Għaliex? Għax kienu għet jasbu li jista jkun jitla tajmin bużutti il-Prim Ministru u ma kienx ikollhom l-arja li jistaw jagħmlu li jridu daw. Imbagħad saret l-elezzjoni. Rebaħ il-Lejber b'dawk l-eluf ta' voti. Wara l-ofsinhar ta' dik il-ġurnata. Il-mandat iċempel lil-Tewma jgħidu go ahead. Għax isna moħna mistrieħ. Umbad marru jihdu kafe. Mela, fuq dik il-nota austera u severa, nishtiq nirengrazzjak għannom ta' kull minna għaw ġew. L-esperienza tijak tal-podcast kif kienet? Ħadgost, ħafna ħadgost. ħafna. Ħadgost u koll intajt ma' ħafna nis li ma' konċinafom. Għattajt tal-bon, pala zazuħ jolle. L-iktar wieħed li hekk ħadd grazzja miegħu biex ngħid il-verità. Il-bow. Grazzi Pepe Azzopardi tal-ikom magħna. Intom nittama li oġobkom il-programm, oġobkom l-episodju, ħallu l-kummenti, għadulna x'taħsbu. Narawkom id-dieħla.